Il-paga kieku tkun sura ta' nies li huma sura jitlu għal-politika. Vera minix konvint minn din l-idea. Għasċe, Ija ta' biljonarju, ma taf kemandu dwejja Elon Musk. Għasċe. Ta' di l-omma David Alosio li kiteb dan il-ktib ġganti biex għenġi li kelli konverzazzjoniet ma' politiċi. Jgħedu le minnaċ ta' naċu t-tkellimhom. Għalfej jersat li l-politika. Jek tu iġeb dik, ikollok rendi kont ta' xet jiġri. Nirdefaw najdu kemm għal-baz Min wahda neħibu t-nejn Nifmux dwar x'qadrednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-Parla Staġġar! Fuq il-Parla Staġġar! Mela, tlaqna? Merħba l-podcast, illum għanna il-kittib David Alosio li huwa il-rebbieħ tal-Premju Nazzjonali tal-Ktib u wkoll għallim ġewwa Junior College tal-Letteratura Maltija ħanitħattu dwar il-proċess ta' kitba, ħanitħattu dwar ir-relazzjoni tiegħu kif żviluppat mal-letteratura figuri bħal Oliver Fitzgerald, Manuel de Meg, Juan Mamo u ħafna affarijiet oħra naf li huwa affaxxinat ħafna b'affarijiet bħal baħar u s-sajt u speċa dawn l-elementi kollha kif ikkontribwixxew anke ir-reliġjon kif ikkontribwixxew biex għandu l-ħsibijiet li għandu l-lum u kif dawn mbagħad jitrasmettu ruhom fil-kodba tiegħu. Qabel ma nibda, n-nies li jgħinuna huma il-Quick Fix, il-Maple, il-Vini, il-Capricci, il-Browns, grazzi l-Lafex Media tal-SEO, Kutriko, Garmin, eCabs, Angela Aquilina, 9986645, Derek Meets, kif ukoll il-Go li fuq it-Talkies mill-5 ta' April. ġimma d-dieħla, ma nafx not, bevet jur. 5 ta' April dal-waqt ħajibda l-ewwel episodju ta' il-kazin, anċis ħafna dwar l-affarijiet ċitat ħafna, nittama li tmur tajjeb, tista' mill-li rajt. Tajjeb, bro, tajjeb. So, għarawħ, Channel 100 fuq li huwa l-channel ta' Talkies fuq il-Go. Patreon.com/Malija. Badu għedin recording għana. Dik il-bib t-ser bdejna. Ok. Tajjeb. Mux tajjeb. ċlaw kont għattajt li int naqra ansjus. Bħalissa kif għetħossok? Ma nafx kif għed nħossni tajjeb. Sa' kalmu. Jgħidu ilna ħafna, naħseb aħna nies vera akkoljenti. Naħseb dik parti mit-talent tagħna huwa li aħna tħulin. Tikkonkorri? Nikonkorri. U s-sed li moti ieħor. Vera. Għanna maħna l-lum il-David Alosio, tina naqra sommarju ta' ħwejs letterarji li għamilt, spiex ta' memx għalfej tkun speċifiku ħafna, tlof ħafna dettalji, xumbat isu ħanaqbdu l-istoria u nifluha biċċa. Letteratura minn mindu kont sekondarja. Kienet affaxxinani, imma dejjem imxejt pass, kaut bil-mod il-mod u dan l-aħħar 13 sena li bdej noħroġ il-kodba. Ġifieri jien għandi 44, ġirdont nistenna naqra. Imma mbagħad ritmu. Prattikament għax mort niċċekkja 12 il-ktieb fi 13 sena, ġifieri qbad dak it-tip ta' ritmu. Fimt? Imma l-bqija qabel xorta kien hemm il-letteratura f'ħajti għax kont nistudja. Sawa. Tajjeb, ġifieri. Però kont ħarbex xi affarijiet li forsi ma waslux biex ikunu ktieb? Nammetti li le dak iż-żminijiet. Le, kont iktar nistudja jiena magħmul dal-karattru illi qabel nibda xi ħaġa tkun preparata għaliha. U kemm il-sena għamilt tipprepara l-ewwel? Li mhix ideali. Le taħseb? Kemm naħseb aħjar minn ikun ħafna iktar preparat qabel ma jiftaħ ħalq istja? Iva, jiena ek mamul, ma minn namela u koll, minn jgħidli u lej jibda, fittex jibda. Titbilanċ naħseb? Titbilanċ. Tistax trattieni għal dejjem għax imbagħad isu. Jien għandhom. Tifhem? Mela għamilt ħafna snin assumi taqra l-letteratura u tistudja u tiffamiljarizza ruħek ma dak li hi l-letteratura, mbagħad eventwalment wasal biex tibda tikteb, ktibt 12 ktieb f'dan l-aħħar 13 sena. X'inhu l-proċess? Kif x'inti għallim? Tipo fiex inti tiktbu dal-ktieb?
U rrid ngħidlek ukoll li mhux kollha letteratura, fis-sens minnhom dwar il-letteratura. Fimt huma ta' studju. Tafat l wieħed hekk kien ktib. Eżatt, dwar il-letteratura. Textbook Malti xiġi, bil-Malti xiġi. Textbook nużaw, ta' ktib tal-iskola. Mhux textbook. Ktib tal-iskola, ktib utli, tal-li għandu ċertu utilità. U meta tajt pereżempju kodba dwar il-letteratura xi vuol diri? Le, pereżempju l-ewwel wieħed peress li jiena kont dak iż-żmien għallem fis-sixth form kien dwar il-poeżi li għandhom kellhom 60 poeżija biex ma jaqtawx qalbhom kont għamiltilhom ktieb li jgħinhom jifmu u jirriflettu analiżi kritika tal-poeżiji li kellhom prattikament. Sewa. Kien. Sewa. U bat għamilt isa dil-kavalkata ta' kedbiet wieħed fis-sena u reċentament bil-ktieb ġganti irbaħt il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Ma, it-tina naqra spiega ta' ġganti. U saqsejtni xi ħaġa u ma uġibtekx, ma. Mill-li bħal gonti jew. Saqsejtni xi ħaġa ftit ilu Sa dak uġib kważi kollox, kważi kollox. Li mi? Insejta jinstess. Tajb, issa mor lura nagħmlu rewind il-bellezza ta' kemm nixtieq li l-ħajja tkun irrekordjata istija. Ġilek kollok argument ma' xi ħadd u tajt istra kieku ġiet iffilmjata għax tibda tmeri lil ħadd ieħor fuq xi ħaġa li jingħad il-bira. Għandi nagħlik ix-xogħol, nasbandi naqgħek vena totalitarian fija nnifsi. Mela, naqbdu fuq ġganti. Sewa. Huwa storja ta' tfajla adolescenti jisimha Zita u l-avventura u miż-avventura. Mhux hekk miż-avventura naħseb. Kelli niddeskrivija. Hija time slip, mibni fuq time slip, ġifieri jibda fil-preżent, jaħrab u jiġi għal-qarja jaħarbu, le f'dinja mitoloġika u mbagħad jerġa' jiġi lura fl-aħħar. Tifhem? Jien naf xi ħaġa bħal Narnia, pereżempju, biex ikollok idea ta' kif inhu mibni. Titrasporta ruha bejn dimensjonijiet. Eżatt. Sewa. U tmur f'din id-dinja mitoloġika preistorika, ma xinħloq tisa mitoloġija Maltija inesistenti ta' fis-sens jiena qbad ta' affarijiet li jeżistu bħat tempji megalitiċi, pereżempju użajthom għalija, il-Kartras użajthom parti mill-istorja, tifhem, sempliċement fejn kienu jitfgħu dal-blalen tal-ġebel biex jilagħbu speċi ta' bowling, le? Ivvintaj daw l-affarijiet. Imma il-punt kien illi l-ktieb huwa aspirat miż-żmiet li ngħix fihom jien, mill-pajjiż li ngħix fih jien, speċjalment l-qerda ambjentali. Tifhem, imma rrid nagħti xi ħaġa differenti. Ġifieri prattikament din it-tfajla, din it-teenager spiċċat f'din il-gżira tal-ġganti, mhux waħedha, iżda spiċċat ma' grupp ta' bnedmin illi speċi ta' waslu jew invadew din il-gżira għax kienet diġà abitata mill-ġganti, hemm l-idea wkoll tal-kolonizzazzjoni, illi hemm nies qegħdin jgħixu fil-paċi jew kreaturi qegħdin jgħixu fil-paċi diġà u inti intħalt tajjeb fl-ambjent tagħhom. Il-ġganti mhux bħal tradizzjonijiet oħrajn fejn is-soltu jkunu kattivi, pereżempju fil-letteratura Ingliża ġeneralment ikunu kattivi il-ġganti. Il-ġganti tiegħi għamilthom tajbin. Tajjeb, ġentili laqgħuhom bnewlhom id-djar tal-ġebel għax rawhom wisq fraġli għal maltemp in-nies u bnewlhom it-tempi tajjeb tal-ġebel. U laqgħuhom tawhom kollox. Imma minnhom żmien minnhom jiġi żmien il-karestija, żmien il-ġuħ. Tajjeb. U l-bnedmin jibdew waħlu fil-ġganti li qed jieħdu wisq riżorsi għax huma kbar, għax jiklu ħafna u insomma jkun hemm min jiddeċiedi. Daw jgħaddu ġenerazzjonijiet. Iva, peress li qisha ħolma għax meta terġa' tqum di terġa' tqum fl-istess moment, ġifieri ma għadx marbut ma daw il-limiti spazjali. Le, ġifieri min jgħid li huwa dak difett le jiena għalija kont konxju minn dik il-ħaġa, tifhem? Pratikament ikun hemm grupp ta' irġiel illi jattakkaw l-ġganti, tajjeb, l-ewwel tmur ħażin il-ħaġa ma mbagħad jirnexxilhom igerxuhom joqtlu ħafna minnhom u jaħarbu dal-ġganti. Għal min tmur ħażin? Għal-grupp minnhom għax dak li juħsieba, il-Zita juħsieba wieħed, għax isa ġiet adottata ġo familja, il-kap kfir jinqatel mill-ġganti waqt il-rivolta, waqt li qamu. Insomma, imma eventualment il-ġganti jaħarbu fil-baħar, jinżlu u jsiru baleni. Sewa. Fimt?
Għamilt dik il-realizmu maġiku insomma jissejjaħ. Saru baleni. Imbagħad ħadu over, bdew imexxu l-bnedmin mingħajr il-ġganti, imma l-bnedmin m'għandhomx kwiet f'demmhom. Imbagħad bdew jinfirdu fit-tnejn u di ovvjament ispirata minn Malta, infirdu f'żewġ gruppi kbar. Saħansitra bdiex jisfidaw il-xulxin qalu ejja nibnu xi ħaġa aħjar mhux il-ġebel li jagħmlu nużaw l-injam, nużaw is-siġar u erdu s-siġar biex bnew daw it-torrijiet tal-injam. Ovvjament ispirata mit-torrijiet li għandna. Qed jibnew l-lum il-ġurnata. Eżattament. U eventualment għandek xi ħaġa t-torrijiet għax anke fil-bidu tajt li missiera tibda tistmerru iktar għax ikun xtara flet f'wieħed minn daw it-torri. Tipo temes dik l-antipatija li jkollha t-tifla mal-missier li jixtri flet, naħseb flet tajlu inti għasajlu appartament, f'wieħed minn dawk it-torrijiet. Dwar hekk mbagħad insomma nitħattuna iktar. Kompli bil-storja. Imbagħad insomma l-bnedmin jiġġieldu bejniethom. Tajjeb u prattikament jeqrdu l-xulxin. Tajjeb, sa dan it-tant Zita u l-ħabiba tagħha jkunu qataw qalbhom mill-umanità, din jirrelataw ħafna ma' teenagers ukoll, u marru jeżiljaw irwieħhom fil-għoli kien hemm qar, insomma, eġu hemmhekk flimkien daw u raw dat-taħwit kollu jisseħħu taħtom prattikament. U ma intervjenewx. Ma intervjenew xejn, imma meta raw dil-gwerra kbira tinqala bejn bnedmin imbagħad inkwetaw għax kellhom xi nies ħbieb tagħhom. Eventwalment jinżlu biex jaraw xi jsibu u mbagħad jiġru xi affarijiet, ma biex għaddej. Tajtna kontest. Ġifieri fir-ruħ ta' din l-istorja inti tajt li hemm dan il-kumment, din il-lamentazzjoni dwar it-tendenza tal-bniedem li jfotti l-ambjent minħabba għalfejn taħseb jagħmel għall-bniedem li. Jagħmel għall-bniedem għax ma naħsibx li jaħseb fit-tul, ma jkun qed jaħseb għal ġid għal dak kollu li huwa immedjat għal jieħu forsi għall-familja tiegħu. Tifhem u allura jekk bħalissa jien ħanibni dan it-torri biex jiena nsir sinjur biex jiena nkun komdu biex nkun aħjar minn ħadd ieħor qed nirreferi għall-istorja ovvjament applikabbli hu. Il-puntu li jaraw sal-punta ta' mneħirhom il-bnedmin. Fil-każ tiegħi. Dak anke tiegħi. L-imnieħer Malti, issa suppost l-imnieħer Malti meta tqis l-imnieħer Malti naħseb bħala medja u pjuttost imdaqqas jekk naraw sal-punta ta' mneħerna. Suppost naraw fit-tu. Hemm naqa' distanza, però ma tantx hemm. U naħseb li għalik hija riflessjoni tal-umanità ma mhux għall-istorja biss illi l-bnedmin iġburu ħohem hemm ħafna evidenza li l-bniedem għandu din it-tendenza illi fej jasal territorju jara kif u bla rispett jagħmel użu mir-resources u bla rispett lejn min diġà kienet jabitaħ. Jien naf pereżempju l-mudell ta' l-Amerika li ngħidu tal-Amerikani mentre kien hemm diġà l-indiġeni qegħdin hemmhekk, l-Awstralja l-istess. Le, ġifieri laqqasu bil-fors kumment fuq il-Maltin li jagħmlu hekk. Kollox aħna ma nfadejna l-ħadd, aħna nfadewna kemm il-darba. Imma llum il-ġurnata naraw li jew Maltin jinvadu lil Maltin, jew Maltin jinvadu l-residenti, għax mhux bil-fors kollha Maltin, mhux hekk? Ekku. Kemm il-diaspora Maltija għandha ħafna stejjer koloriti meta tara partikolarment l-istorja ta' Soho, leader li hemm ktib ta' Matthew Vella. Eżatt, Matthew Vella, ekku. Speċa għandna din it-tendenza. Taf naqra fuq Soho u Maltin Soho. Bro, fakkarni wara l-istumera hekk, ħanibatlek da link ta' dat dokumentarju li sar fis-70s minn kumpanija Ingliża biex jistudja il-problema tal-Maltin ġewwa Soho. Spoiler alert, Scotland Yard għamlet divisions ħieħa biex teqret Soho mill-problema tal-Maltin, aqta xġara, xtrawhom kollha. Xtrawhom kollha, korrumpewhom kollha. Insomma, tħoss li bil-letteratura tiegħek, ovvjament qed tagħmel kumment, tħoss li l-letteratura għandha dak l-obbligu, jew huwa xi ħaġa li din id-darba rreżona miegħek li tagħmel kumment soċjo-politiku ambjentali. Fuq livell personali jiena b'saħħa ngħidlek iva, nħoss li għandha dak l-obbligu. Jien. Tħoss li għandha dak mhux kulħadd jaqbel miegħi imma jiena inħoss.
Iva. Issa forsi jinfluenzak il-mod kif trabbejt, jinfluenzak il-sfond familjari, soċjali. Fimt, forsi mux kuħat tħoss dak il-bżon, għaw minn ħoss il-bżon u tiktef u l-fjuri għaw mażbieħ, per eżempju. Imma jien personalment nħoss dak il-bżon. Jo minn għaw stejjer li huma naħseb li naf kittiba illi għalihom tkun flok kollhom xi mappa tal-messaġġ li rridu jgħaddu. Insomma li jkunu qed jikdbu, jkunu qed jifhmu t-territorju x'inhu. Tkun iktar isa investigattiva l-missjoni. Inti ikollok diġà idea tal-kumment li tixtieq tagħmel? Iva, jiena minn dak it-tip li ħobb nippjana għamil bidu sal-aħħar. Tifhem mhux dak it-tip ta' kittib illi nibda nikteb u mbagħad naraw fejn sejri. Sa, ġin t-plotja. Ma, għaddina naqam il-proċess tal-kidba tijak. Il-proċess tal-kidba tijak. Jek tista tolli li ħarir oħra, Matew, li biz. Meta bdejt nikteb affarijiet aktar fit-tul. Tajjeb għax short stories, dak bħal biżar, per eżempju, dak kien eżerċizzju totalment differenti, dak kien rilassament totali. Imma xorta waħda hemmhekk rrid nagħmel kritika soċjali billi nuża s-satira. Imma fej bdejt intawwa l-iktar, jina xorta nqisni bħala kittib għadni nibda ta' ġifieri, għadni nitgħallem. Meta bdejt intawwal u issa għandi xi proġetti għaddejjin fil-fatt u allura nista' nkellmek fuq kif jaħdem il-proċess. Ħafna drabi l-ewwel nagħmel perjodu ta' tewdin u taħsibijiet biss, tajjeb ħafna drabi nuża l-lejl għalhekk, ġifieri malli nistembaħ nibda naħseb u l-lejl iġib li ħafna affarijiet tajbin. Tistembaħ kollak fis-sodda, suppost dal-ħin riqet imma minn flok kun rilassat, ma kun rilassat. U dik hija l-ewwel fażi prattikament. Imbagħad it-tieni fażi nibda nħażżes, ġeneralment bil-lapes fuq karta, nibda nħażżes naqa' l-storyline hekk, naqa' fejn sejrin. Imbagħad naqbad il-laptop u nibda nara kapitli se jkun fihom. Sewa. Imbagħad ovvjament ma joġobnix u nibda naqqas u nżid. Imbagħad nibda nikteb u jfadal ħafna. Ġi meta tfassal il-kapitli inti qed tgħid qed tinforma ruħek dwar se jkun fihom il-kapitli. Tibda tikteb pereżempju dialogu biċċizzar, l-emmolaw, le, l-iskeletru l-ewwel. Skeletru, struttura. Issa, fadal ħafna għaliex, għax imbagħad jiena nħobb konsulta man-nies, mhux naqdef waħdi, allura ntawwa l-iktar, u ġeneralment nħu l-feedback u jkun le, pereżempju ġaġrat li darbtej, jien nagħmel ġrajja ngħid tara kemm jal qalbi ħrafa ta' 5,000 kelma pereżempju. Dak hekk beda ma' 5,000 kelma. U kemm minn kemm spiċċa? Dak xi 27,000. Missa għandi uħor per eżempju qabes sew u l-istess kien beda xi ħaġa iżgħar u mbagħad nikkonsulta ma' nies le dan jista' jkun iktar minn hekk insomma u mbagħad jibdew jiġu idejat oħrajn u subplots u stejjer sekondarji u karattri oħrajn u jibda jikber. Qed tifhem? Dik hekk naħdem. U bad once la darba bdejt tikteb. Mela fassalt għandek l-idea, fassalt il-kapitli u rranġajtom wieħed wara l-ieħor u kif għandhom isegwu xulxin insomma. La darba bdejt tikteb il-kapitli. Kif tibda, minn fejn tibda, x'qed taħseb? Ħafna drabi nibda bid-deskrizzjoni tal-post. Tajjeb, naħseb fl-epoka, fi żmien ukoll. Imma ovvjament nipprova nibni karattri li huma kredibbli, li jitwemnu, qed tifhem. U relazzjonijiet ta' bejnietom, prattikament fuq dawk naħseb, qed tifhem u mbagħad fejn ħajintlaħaq il-climax tal-azzjoni. Għax ġeneralment fil-klassi nagħlmuhom l-ewwel espożizzjoni, tesponi s-sitwazzjoni, l-ambjent u l-karattri. Imbagħad bil-mod ikun hemm build-up gradwali tal-azzjoni li twassal għall-climax, ġeneralment ikun hemm il-konflitt ewlieni bejn it-tajjeb u l-ħażin biex niftehmu b'mod sempliċi, qed tifhem. Imbagħad ikun hemm riżoluzzjoni fl-aħħar jibdew jissolvew l-affarijiet u jikkalmaw u nerġgħu ninżlu. Tifhem nipprova nimxi ma' dik l-istruttura klassika antika li hija formula li dejjem. Hija qed titkellem int fuq il-formula ta' Campbell hawnhekk. Il-Hero's Journey. Jekk trid, il-piramida, Ekku.
Għaxġarment. Huwa simili għal kif biex aħna nikkonċepuhom l-istorja meta kont nippruvaw nikbu film. Ma nippruvaw. U hija anka anka jien ekku. Ikun hemm dak l-arku tal-protagonist. Fil-kelma protagonist hemm il-kelma agon, bil-Grik li tfisser konflitt. Sewwa. Tifhem ġifri protagonist irid ikun involut fil-konflitt mal-antagonist, agon ukoll. Qed tifhem. U somehow issa it-tmiem l-ending jew ħajati pjaċir l-semmija u li minnet jara l-spettaturi, eċetera, jew ħajirritak. Ġeneralment tifhimni qed tkun qed tagħmel film għajdli inti. Ma nafx blima toma tkun tixtieq li joħorġu wara li jkunu rawh, pereżempju. Dik hija vera komplikata. Issa inti l-aqwa films iħalluk mhux b'nota waħda kif ninterpreta jien akkord li fiha jkollha ħafna sfumaturi emozjonali. Niftakar film l-ewwel darba li ħassejt li rajt film u vera irnexxilu għan nibdak il-mod nas kien Malena. Il-Lallu, all right. Ta' Monika Bellucci. Meta fl-axħar dak jibda jirrifletti fuq iż-żbuħija ta' żożija u ta' tfulija u kemm sabiħa ma li kollox jintemm. U li kollox għandu din-natura kattiva illi l-żbuħija l-ewwel jorielek id-duqa u mbagħad joħodi il-ħajja toħodilek. Imma tant u kapaċi. Nsejt minn kitbu dak, li f'dik il-narration inti vera tibda timla li l-ek nifsek dal-ferħ ta' żożija u mbagħad fl-aħħar biddi għalida fl-aħħar tispiċċa. U naħseb dik kienet l-ewwel darba li rajt film li ħad gost li tani dak it-tip ta' gost b'ħafna sfumaturi. Ekku. Inti? Jiena, il-fat li noħroġ minn film, per eżempju, qed niddiskuti ma' minn rajtu, fuq it-tmiem, dik ngħid ara, nexxielu l-film jaffettwani tant li mhux insejtu mal-ewwel bqajt niddiskutih, per eżempju. Qed tifhem? Nara tappella għalija, imma fl-istess mhux għal kulħadd probabbli, għax hawn min forsi jiffrustra ruħu meta il-film ma jispiċċax eżatt kif xtaq. Bix-xewqa. Naħseb il-probabilità li l-maġġoranza u ma hekk għax naħseb il-maġġoranza ta' meta tara l-iktar films li jgrossjaw, voldi l-iktar films qed jarawhom nies. Ġeneralment jagħmlu il-Hero's Journey tal-Marvel pereżempju. Tal-Marvel eżatt, forum differenti, però għal biċċa l-kbira, sakemm imbagħad pereżempju dak il-film tal-Joker. Joker jismu dak ta' Joaquin Phoenix. Per eżempju, dak li jispiċċa fanarkija totali. Għalkemm li xorta naħseb illi minn kidbu minn produċih fem li l-kultura għaddejja minn dan l-antipatija li qed tħoss li l-istrutturi konvenzjonali u li għandha dawn l-aptit li tkisser kollox u naħseb tagħhom dak l-ending biex ikollhom dal-anti-hero ma' min jirreżonaw. Eżatt. Kien film tajjeb, ħafna għad mill-favoriti. Joaquin Phoenix ma sibx li qatt rajtx film tiegħu li ma ġobnix jidherli. Għandu wieħed The Master rajtu. Ma naħsibx. Ma' Phil Seymour Hoffman ieħor li ma naħsibx li hemm film tiegħu li ma ġobnix. Fuq kult. Fuq kult ikollok da Phil Seymour Hoffman ikun mexxi kult u jsib il-da Joaquin Phoenix li jkun għadu mill-ħabs ikun moħħu moħħxi jkun ġi mit-tieni gwerra dinija meta jkun qiegħed Pearl Harbor. U jihdu taħġwin ħajħu komplu jikissir l moħħ. Dan Joker għamilt paper fuq u kont qabbiltu, xaġa stramba, qabbiltu ma ktibt Oliver Frigieri, ma Carlo Magno ta' fil-parlament ma' Grush Juri. Kont studju fuq u kien ħareċa qalbi. Għalfej, għedna għadwaru? Pratikament, għax għandek il-wieħed l-eċċentriku kontra l-komplament, tifhem, unbat naddijilek insomma l-paper għax id-dettalji. Tħossok naqek dak l-eċċentriku inti kultanti ju? Jiena eċċentriku. Jien minn dukon sekot ħob noqgħod ħafna waħdi, ġifieri jekk dik hija eċċentriċità. Eċċentriċità, aha. Le, forsi iktar mill-li eċċentriku li tinsaqsik illi ma tħossokx interament dejjem konsonanti mal-kultura prinċipali. Ejja, eżatt. Hekk ħassejt, hekk.
U naħseb ġganti huwa ħafna riflessjoni ta' dak. Iva, anka il-mod kif ktibtu, ma nafx ndunajx waqt li kontet album kal-Malti li użajt Malti, semjietu ħafna. U vera ta' negozju. ħafna qalu li jekk, għax jien kelli biżat tistra minn jafur se jgħodu jgergrox minn nifhem kelma li hemm law. Kien hemm min qalli ġalt nimur infittxa. Tajjeb. Tajjeb. Zidna kelma oħra fil-vokabolarju. Kien hemm mat ta' kliem illi ma kelli naħseb dwarhom darbtej. U hija jew mill-kuntest forsi toħodhom. Jew toħodhom mill-kuntest. Li hija ħaġa tajba, jien l-esplorazzjoni tal-lingwa toġobni ħafna meta tkun magħmula b'ċertu impenn. Tuħu gost, isma' ħana għamilna reklam żgħir. Dan huwa ġganti u hardback. Iva, hekk biss. Hekk biss hardback. Tajjeb, mela, jiena il-hardbacks il-kbar vera jdejquni. Meta jkunu kbar tfissodda, bro, jkollok ktib daqs bibja, ikun tqil, taqla l-polz, taf kif? Ma dak għomdu. Għandu mappa kif tiftu. Sewa. Edin hija il-gżira. Isu. Isa mappa ta' Malta, penġejta jen wara l-mort il-parti ta' Radio High. Bazzikament. Dik il-gżira. Ma miex Malta. U l-qoxra minna għamela għamela sabiħa? Il-qoxra dak sibt ċertu wieħed fuq Facebook sibtu Philip Slot jismu. Dan jiġri bej l-Iżlanda n-Norveġa da fotografu zaħir, għadu zaħir. U għartlu l-lellu da ritrat kammu sabiħ. Wara li ktibtu faċċa dak il-ritrat. U għattillallu dan jizu l-ambjent li ħloqt jien fi ġganti. U għat xemx titlef, għat ħaniprofa nkellmu. Kellimtu fuq Messenger. Għatlu jina interessat li forsi jkun fuq l-qoxra u tqalli mux problema, għana bat l-ek email u bat li il-price list tijaw. U jienu rejt għal-publikatur u għana Maltin taf kif, tipo kontest zaħir u għek, suq zaħir u daħqata u jgħajlek dal-allu. Kien bleluf, fimt? Dak it-tipa ritrat. Umbat għat memx tamel, għat ħani prova, t-tini darbat u spiegajtlu xini Malta, ġitkun Malta, il-lingwa Maltija, suq kem mużaj, kem jaqraw ftit, kem ma tantx joħorġu tiratura il-publikaturi, insomma, u fem, u tajilna bi prezz vera raġonevoli ħafna. Redikolu, mux raġonevoli, ta' naqqasa totalment. Sabiħ. Ħenna lina ħafna, tifhem, u spiċċajna b'dak ir-ritratt. Ritratt nimmaġina li imbaba saw fis-sens irranġat ħafna. Jisu pittura speċi taġi. Ma, fej ħajsibuħ? Fej ħajsibuħ? Ma s-listejni reklam norejni. Għant l-agenda u BDL, għant il-distributors. Għant il-ħwienet tal-kodba ewlenin kollha Maltin. Fiċuħ, min taħseb, min tħoss li huwa l-udjenza tiegħu dawn? Rawħu koll il-kbar, fimt, muħadu pjaċir bieħ sa teenagers. Ma tifhem għax imbagħad forsi tfal jenna forsi ħabba l-lingwa ta' biss lingwa tiegħi ġifieri. Jien naħseb li l-iktar probabbli jappella l-adolescent inħoss li hemm isa din il-sens ta' rebellioni l-ewwel lej il-ġenituri u speċa l-om li tiġi lura, speċa għandek l-ħajja domestika li żita ma toġobiex, issib refuġu fil-ħbiberija li hija xi ħaġa komuni ħafna fiż-żgħażagħ, li tħoss li f'ċertu punt waqaft ir-relata mal-ġenituri tiegħek u jisom sħabek saru il-faraġġ tiegħek jew fejn inti tista' tesplora l-identità tiegħek u int. U dik hija preżenti ħafna. Apparti li l-irda ambjentali naħseb għal ħafna żgħażagħ hija xi ħaġa li hija l-iktar ħaġa li tinkwithom meta tħares li d-data fil-verità, meta jagħmlu daw is-sondaġġi tal-Free Hour tal-Ernst & Young dejjem fil-quċċata jew żvilupp żejjed, overdevelopment, jew nkella. Fil-fatt issa bdejna nagħmlu green spaces ġodda f'daqqa waħda kullimkien. Flok blokka fles nagħmlu green space u ġifieri dik hija probabbli dak il-proġett bro believe it when I see it. Le, imma ovvjament huwa riżultat ta' daw is-sondaġġi biex dak li jkun jgħid la jridu hekk in-nies intuhom dan tifhem. Li hija waħda minn dawk li konna qed ngħidu dawk il-kordi li huma naqra better sweetu. Għax inti taf li mhux qed isiru jekk qed isir ħabba li kif qed tajt inti ħabba s-sondaġġi, tissir mhux għax ġenwament għandek interess li l-ambjent b'xi mod li għandek interess illi b'xi mod tara kif tista' tillapazza u tipperswadi erba' minn nies oħra jivvutawlek. Mela, hemm
L-imparti tal-proċess l-iktar li interessak minn dak kollu li spiegajt li. Ma inti spiegajt li moħħok iberren f'nofs tal-lejl. L-iktar parti eċitanti dik. Dik l-iktar parti. Illi qed nuża ħafna l-immaġinazzjoni u min jaf biex ħireġ. Fimt? Dik teċitani ħafna. Sewa. U ġieli meta per eżempju, ngħid illallu li di too much fis-sens. U ġieli ngħid okej, ħanaħdem fuqha u nibda. Tifhem? Interessanti ħafna, men. Għandek ġilħat rekord ta' xħin tistembaħ? Iva, dal-aħħar. Fixin. Jew, Biex tikteb, biex tewden. Jisu fit-tlieta ta' Tlieta, Għax jgħidu li tlieta ta' filgħodu hija The Witchcraft Hour, hemm tips ħieħ insejta minnu Conversations with God Neil xi ħaġa. Fejn dak kien iqum kuljum fit-tlieta ta' filgħodu u qisu jkollu dal-plazma kosmiku li jiġi blast jaġġa moħħu u tikellmu l-mulej. Naħseb fil-verità li jiġri hija li inti dak il-ħin suppost qiegħed riqed u suppost qed toħlom u naħseb li jkun hemm ċertu kimika, biokimika dejja f'moħħok illi inti qed tesperjenza meta tkun imqajjem. Li huwa interessanti ħafna f'dak li qed tajt inti wkoll li inti id-dinja li ħloqt hija dinja mingħajr ħin, l-spazju mhuwiex relattiv u dik hija d-dinja tal-ħolmu. Li hija kollha speċa simbolika, titraxxendi daw l-istringenzi kollha. Jien ħobb nikteb il-ħolm, ġili tfajt tikteb il-ħolm. Ifhimni speċi ta' hekk qed nagħmel, was probably. Ekku. Ja viċin, jien ngħidu viċin. Imma li noħolom ħolma u niktibha le ngħidha sinċerament, imma li nutilizza dan il-mument li qed tgħid li bl-aħjar mod għalija qed nagħmelha. Mbagħad ma tqumx imbażwar jew. Iva. Imma jiena drajt nagħmelha għax għamilt perjodu twil nistudja u peress li bit-tfal żgħar u hekk kont waqt li qed nagħmel dottorat, pereżempju kont inqum bl-alarm fl-4 jew l-4 u nofs. Fimt? U dik kienet tkun xogħol imma mhux gost. Tifhem eċitanti ħafna. U issa nħu pjaċir jekk nistembaħ u nagħmel xi ħaġa nħu pjaċir iktar, tifhem? Noħloq kreazzjoni mhux nistudja. Ma x'dottorat għamilt? Fil-letteratura. Allora, immaġna li kien hemm elementi minna li ħadd gost tagħmel. U hija ma differenti. Għax tkun qed taqra r-riċerka ta' ħadd ieħor imbagħad tagħmel tiegħek. Jew jien naqa' mixtieqek minn dawn l-affarijiet. Nismak titkellem fuq dawn l-affarijiet nibda ngħid kien nixtieq għandi hekk sena nista' noqgħod nagħmel hekk. Imma mhux se nistenbaħ fl-4 ta' filgħodu biex noqgħod nagħmel hekk. Ġifieri naħseb ħanibqa' Tibqarijiet. Tibqarijiet u mingħajr ċertifikat. Le, da mhux ta' ċertifikat dawn l-affarijiet. Le, ma fl-4 ta' filgħodu kont tistembaħ biex tagħmel U kont inkun għajjin matul il-ġurnata, ovvjament. Żgur, Madonna. Le, kont inkun tajjeb filgħodu u hekk imbagħad naqgħor wara s-satejn tlieta ta' wara-nofsinhar. Imma dak fil-ħajja ta' teacher huwa ħin tajjeb li tibqa' tajjeb matul il-ġurnata. Sa tlieta ta' wara-nofsinhar. Sa tlieta u daqshekk imbagħad. Kif inhi ħajja ta' teacher? Skont, jien nessajat post-secondary, junior college. Iba kont kont sekundarju. Ejwa, mela. Ġifi differenti l-ħajja ta' teacher. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Żur Vinja Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.vinjacapricci.com. Kemm ilek issa il-Junior College? Id-disa sena. Id-disa sena. Sewa. U l-esperjenza l-Junior College, ovvjament inti qrib ħafna żgħażagħ. Ġifieri għandek naqra il-pols ta' xed jaħsbu żgħażagħ. U l-interess, x'tgħallem Junior College Malti qed Malti, letteratura. Letteratura Maltija. Kif inhu l-interess tul dawn is-snin? Stiet majna? Ifhimni ejja ngħidu dejjem ikollok it-tipi differenti fl-ima sens, ikollok min għażel is-suġġett għax
jħobbu jridu minn għażlox bil-fors. Anka f'dak il-level, anka xi tisir avukat ħafna drabi, qed tifhem ġifieri hemmhekk tinduna l-interess li jista' jvarja mhux qed ngħid li bkull minn għażlu l-avukat mhux interessat, ta' għax imbagħad jiddependi mill-karattri. Ifhimni da ovvjament ħajkollok studenti daw li jipparteċipaw, l-oħrajn il-kwieti ma jipparteċipaw qatt, qed tifhem. Ġieli jkun tinduna li qed jassorbu xorta, għax darba millux il-tqajt ma' studenta minn daw il-kwieti li issa intafat bruħaw bġisima fil-letteratura, għattara di għat ma kienet tistraf sentej titkellem. Ġifiri xorta jkun hemm il-kwieti li għedin jassorbu. Interess ifimni, sfortunatament intu għom il-letteratura biex jistudjawa, li diġa bdejt fuq siqħazina, l-letteratura it-tijal xaħat kif tajtek dal-ktib biex tuħu pjaċir taqraħ, mux għet inġalek tistudjaħ biex un batna mill-lek eżami. L-imparti huma problematiċi tal-istudju tal-letteratura. Għax huwa, fis-sens, jien ħafna mill-affarijiet li tallimt dwar il-ħajja ġew mill-letteratura. Speċa t-esperjenza d-dinja, anke jekk hija fittizja, ma jkun hemm ħafna isu tista' torjentak ħafna fl-eżistenza jiena nħoss. U għal daqstant speċa tajjeb naħseb li nistudjaw l-letteratura. L-imparti taħseb li hija problematika tal-istudju. Nifimni, meta ikun hemm pereżempju romanz li ma tantx jieħdu grazzja miegħu għall-argument. U qed nisforza U qed nisforza taqraħ. Pereżempju jkun twil pereżempju, fehmtu ejja żeru ngħidilhom ma titu taqraħ waħedkom mhux miegħi biss. U jiena jgħidu l-verità għaddejja baqgħet l-ewwel paġna, fehmtu tajt qalbi, eċetera. Dik hija diġà problema. U ovvjament jien nipprova nagħmlu letteralment kważi paġna magħhom. Tifhem, mhux naqraħ kollu, ma nurihom il-partijiet li huma ta' interess. Meta wieħed ikun qed jistudja l-letteratura, x'qed nippruvaw nitalmu? Ifhem dak li attinti ta' ġifieri fil-verità jiena b'mod romantiku ngħidlek dak li jista' b'xi mod itejjiblek ħajtek. Jew dak li jista' b'xi mod iġalek tirrifletti fuq esperjenzi ta' ħaddieħor għax il-ħajja tiegħek mhux twila biżżejjed biex tesperjenza l-esperjenzi ta' ħaddieħor kollha. Tifhem ġifieri għandek dik l-idea li isma' hemm ħaddieħor mhux jien biss neżisti fid-dinja min ixin iċ-ċentru tad-dinja u qed infettaħ il-mentalità tiegħi, infettaħ moħħi biex nara x'esperjenza ħaddieħor anke f'pajjiżi oħrajn, f'kulturi oħrajn ġifieri. Ġifieri dik hija s-sabiħ, qed tifhem? Kien hemm xi ktieb hekk li lilek partikolarment kellu din l-influenza fuq hekk li qed tgħid? Jiena waqt li qed nagħllem tant kemm nibqa' nagħllem l-istess ktieb illi jibda dieħel imbagħad ġo fija l-ktieb, fimt? Pereżempju anke ktieb li forsi jdejjaqhom jew hekk jien naf kellna Lelita Ħażżajr pereżempju li kien kont inħobbu. Ħanuża verb sempliċi u sabiħ kont inħobbu. Imma mbagħad kotba ejja mmorru lil mit-textbooks. Għalfejn kont tħobbu Lelita Ħażżajr? Lelita Ħażżajr ukoll għandek dal-wieħed kontra kulħadd prattikament. Da kien jgħix ġoraħa li jismu Ħażżajr li forsi hija riflessjoni tal-mentalità ċkejkna ta' żgħarin, nies ta' Ħażżajr. U kien intelligenti ħafna u kien ovvjament ma jiffitjax fil-kuntest soċjali tiegħu. Mbagħad jipprova jiffitja ma għal xejn. Anzi, is-sitwazzjoni tiġi ħar. Tifhem? B'xi mod huwa kif pereżempju jipprova jiffitja billi jiżżewweġ u qatt ma kien jemmen fiż-żwieġ. Tifhem? U mbagħad ikun diżastru iż-żwieġ, ikun falliment totali. Tifhem? U mbagħad anke jibda tant kemm jieħodha bi kbira li qelibiela lil mara pereżempju li jibda jwaħħal ħafna fih innifsu, jibda jsu jiġġennen, jibda jħossu miġnun. Tifhem? U da mill-karattru, da sabiħ, dan importanti fl-istorja tal-letteratura Maltija, għax għandek shift, tranzizzjoni. Jibda bħala l-eroj tipiku tar-romanz storiku, pratikament sabiħ, intelligenti, tajjeb kollox, jħobb l-alla, jiġi l-ewwel fir-religion, l-iskola. Imbagħad jispiċċa l-oppost, fl-aħħar l-anti-eroj pratikament. Tajjeb, jaqtawh bħala miġnun, ħadd jitnejjek bih. Diżastru f'kollox fuq ix-xogħol fil-familja, f'kull ma semmi, dak huwa vjaġġ interessanti ħafna li jmur kontra dak li kont qed ngħidlek l-ewwel. Definitely bil-maqlub. Ġifieri
sabiħu kolla ximur kontra dik, għax ħafna drabi li t-devi u tmur kontra il-vjaġġ tipiku u għatajib u koll. U dak huwa importanti kot ngħidlek fl-istorja tal-letteratura għax beda l-ideja ta' l-antieroj. Ġo fil-kuntest Malti. Meta nkitebu? Forsi tajdinna xi 1938 jidirli. U interessanti, anka per esempio Juan Mamo u li t-nanna venut. Il-kommentarju soċjali ta' Juan Mamo u kol għadu relevanti tal-lum. Daw għet insemmu nies li provaw jamlu xaġa differenti, mux ta' zmienhom, u ma tanġaw mill-qwa tajjeb. Juan Mamo kol kien parti me xirka ta' Manuel Dimek, u minna li. Iva, parti me xirka tal-imdawlin, ux. Parti me xirka tal-imdawlin u kol ma marx. Kien ħabib tijaw, fil-fat, kien mur jaraħ l-Eġittu. Le, interessanti din il-figura, kemmi prezenti din il-figura ta' dal-karattru Malti, li ġerament nħoss li l-kittib ikun qed jipprova jifhem xi ħaġa dwar il-kundizzjoni tiegħu. Li jħossu emarġinat minn soċjetà, mhux neċessarjament ikun iktar intelligenti, għax ikun iktar kritiku. Mhux hekk, dik l-intelligenza wkoll. Il-fatt li kapaċiti kritika mhux tieħu kollox ovvju bħal-naċ. Dik għalija l-aqwa forma naħseb ta' intelligenza. Naħseb hija jekk m'għandekx dik jekk m'għandekx il-bidu, fimt ma tistax tistartja mingħajra. Jissir naġa bażikament. U nista' nipperswadik ta' kollox. Interessanti ħafna, għax mbagħad ikollok nies speċjali tħoss li fl-istorja jkun hemm min kellu dan il-moħħ kritiku imma fem illi jekk tleħħen daw il-ħsibijiet kritiċi, kważi aħjar biex għinġi li kelli konverzazzjoniet ma' politiċi, musen semmi minn huma, li għeddu lek ma' minnaċ ta' naċ u t-tkellimhom. Taf kif? Li għafu li jistaw jihdu vantaġġ mill-fat li għaw ħafna nies li mhumiex kritiċi. Sibtilna d-data jew? 1938. 1938. U Juan Mamo minna 20s. Qablu dak. 20s mali. Juan Mamo u li innanna venut fl-Amerika. Tema li isa edha u koll prezenti fi ġganti hija l-idea ta' li ħossom li m'għandhomx poter. Speċjalment dawk it-teenagers. Eżatt, li dawk it-teenagers m'għandhomx poter fuq dan il-tnawwir tas-soċjetà. Tirreżona miegħek dan is-sentiment. Minn ġofija ħarġetux. Minn ġofija ħarġet illi nħoss impotenti li nara affarijiet li mhumiex fl-opinjoni tiegħi fil-moralità tiegħi qed tifhem skont kif nixtieq jiena li huwa l-ideali, diġa ħaġa ta' Oliver Frigieri wkoll pereżempju għalhekk nirrelata ħafna. Ukoll ma dak li jikteb. Ħarġu minni l-karattri u ġifieri qed jirriflettu l-inħoss jiena u mhux biss imma jirrifletta ħafna xi jħossu żgħażagħ. U allura m'għandniex għalfejn nistaġbu li żgħażagħ meta nagħmlu xi survey niskopru li jridu jitilqu minn Malta pereżempju. Qed tifhem? Għax jixtiequ jagħmlu xi ħaġa ma jafu li ma tista' tagħmel xejn fl-aħħar mill-aħħar. Jekk m'għandekx il-poter, m'għandekx il-flus. Tista' ejja ma nkunx daqshekk negattiv. Ejja ngħidu jiena fil-graffiti pereżempju, qed jagħmlu xi ħaġa qegħdin jipprotestaw. Qed tifhem ġifieri hemm żgħażagħ illi jemmnu li tista' tagħmel xi ħaġa u ġieli bil-protesti tagħhom bidlu xi ħaġa, jiena fis-siġra ħajnqalgħu il-most tal-argument. Llum kellna is-sitwazzjoni il-konklużjoni tal-inkjesta pubblika ta' Jean Paul, Sofija. Di mara waħda li kienet id-determinat li kella tajjeb naħseb jew li għandha tajjeb Isabel li kella tir speċifiku. Isuma l-ewwel kienet ta' fejn trid tasal bi għad l-affari u kella wkoll id-determinazzjoni li xejn mhu se jostakola milli tasal minn A sa B. Ħanaqsam miegħek riflessjoni, kombinazzjoni waqt li kont nistenna t-taxi. Ftaħt il-Facebook u Abigail, uħtok, la sœur,
tellat status li naqqasna fek il-ħaqx rajtu inti għax issa tellat. U qalet internaxxilek taqqat il-poplu warajk l-Isabel. U moħħi klikja malajr. Isabel isa id-duluri tajjeb tal-lum. Sewa. Issa Oliver Frigieri meta kiteb il-poezija l-akbar mass meeting, is-subtitle huwa kif fi klimi, kif ispirajt ruħi meta rajt l-uċuħ mixjin waqt id-doluri, waqt il-proċessjoni tad-doluri. U x'inhu l-argument ewlieni tal-poeżija? L-argument ewlieni tal-poeżija hi li l-politika partiġana tal-blu u l-ħomor jgħidha speċifikament tifret imma il-Knisja taqqat. Id-doluri taqqat. Tajjeb il-fenomenu tal-proċessjoni tad-doluri niftakar meta kont żgħir anke nies xelleratu qatt ma risqu lejn Knisja d-doluri kulħadd kien imur. Tajjeb, mela Oliver Frigieri kien affaxxina ruħu waqt il-proċessjoni meta spira ruħu di meta kitibha ilu ta' kitibha fil-bidu ta' 80 naħseb. Qal illallu qal ara l-popolu Malti kapaċi ikun maqut da f'nofs ġifieri ġlied kważi gwerra ċivili kien hemm waqt li kitibha. Fihom id-doluri kapaċi jingħaqad mela Knisja inti l-unika element, l-unika istituzzjoni li kapaċi taqqat. Tifhem? Issa ormai għaddew iktar minn 40 sena li kitibgħu forsi mhux qed naraw il-Knisja li tista' taqqat, imma Isabel bid-dulur tagħha. Tajjeb aħna sibna bħala poplu xi ħaġa persuna li taqqadna. Li tajt li l-Knisja taqqat naħseb hija l-aħħar biċċa li hija far reaching. Jiena naħseb li hemm ċertu arketipi li l-bniedem kważi jrid u ma jridx huwa imsejjaħ biex jirreżona magħhom. U naħseb li Isabel bħalma tajt inti l-arketipa tad-dolur li teżisti anke lil mill-Kristjaneżmu ta' dilhom ta' ebda ħtija li għandha tifel li mandu ebda ħtija li jinqatel minħabba r-rejba u minħabba l-ignoranza u minħabba hija eżatt l-istorja tad-doluri. Allura inti mbagħad x'in dakinhar meta kienet fil-Parlament u ingħat li l-inkjesta mhux se tingħata kien mument fej inti bdejt tħoss bdejt taraħ viżwalment dak loġieħ u inti bħala tifel partikolarment imrobbi f'kuntest kultura kristjana li ilek tisma' fuq id-doluri minn meta kont f'żaq ommok, dik bil-fors sejjaħlek biex tqanqallek ħafna emozzjonijiet ta' sejħa l-ġustizzja. Eżatt. Ġifieri xaġa li ħsibt dwara wkoll. Għalfejn tħossok impotenti, però, fis-sens. Forsi għax issa iktar ma bqajx żagħżugħ u iktar ma bdejt nikber, iktar bdejt nara l-istorja tirrepeti ruħha, anke elezzjoni wara oħra nibda ngħid imma jien eżattament x'semmur nivvota nagħmel. Fimt għandna dir retorika tal-vot tiegħek importanti, eċetera. Dal-aħħar qed nidħol f'dil fażi, ħabib tiegħi fuq ix-xogħol dejjem jgħidli le mhux tivvota dejjem ngħidlu le dak obbligu morali tiegħi dmir lejn is-soċjetà, fimt? U rrisaq lejn iċ-ċiniżmu. Tifhem? Tipo tibda tgħid jekk ma jkunx hemm A jkun hemm B probabbli ħajamel bħal A. Tifhem? Daw l-argumenti li anka jippreżentaw it-teenagers ta' l-adolescenti tagħna ġifieri li tajnihom by the way il-vot ta' 16 imma ma preparajnihom xejn x'għandhom jagħmlu bih. Dik huwa nkwit kbir tiegħi personali. Tifhem? Irrisaqsik fuq żewġ affarijiet, ħanħu nota tat-tieni waħda. Però ma taħsibx li l-vot li ma tivvutax hija fiha nfisha vot ta' sfiduċa fejn inti qed tgħid li l-klassi politika ismani ħadd minnkom. Iva, jien hekk nixtieq nemmen, imma mbagħad il-counter argument ikun illi hekk qed tħalli ħadd ieħor jivvota minn flokok. Qed tifhem u dik iġġibni f'dilemma u nibda ngħid x'se nagħmel. Qed tifhem? Le, ara, hemm. Ġej m'iniex konvint milli qed ngħidlek assolutament, ma nafx se nagħmel fil-elezzjoni, pereżempju. Hemm ħafna speċa xwiet jiddewati, għax inti għandek l-element tal-prattiċità kif qed tgħid inti mhux aħjar
Spiex ta' anka jek forsi m'intix perswas daqshekk mit-tali, mhux aħjar imma tivvota lilu biex timmitika l-possibilità li jkun hemm xi ħadd li taf żgur li qed jagħmel affarijiet li ma jogħġbux. U dik huwa argument li għandu ċertu merti, però mbagħad hemm ukoll l-argument ta' isma' għandna kultura politika li qed dejjem toħroġ, qed dejjem fl-aħħar mill-aħħar li tixettel minn ġo fiha huma dawn it-tendenzi li naslu għal dawn l-affarijiet li huma xejn pjaċevoli. U allura kif wieħed jista' jgħid li jekk jiena ma nivvutax, qed ngħid illi jiena l-kultura kollha kemm hi ma nsibx resonanza magħha. Iva u hija ħasra u dak huwa t-tarf. Ejja morru fit-tarf ieħor, ejja ngħidu il-bidu x'għandu jkun, l-eruq x'għandhom ikunu, issa x'naħseb jien tajjeb. Jiena nemmen li l-edukazzjoni politika għandha tibda fl-iskejjel u kemm tista' tinżel l-isfel aħjar. Primarja, sekondarja, hemmhekk għandna nibdew nedukawhom. Qed tifhem? Ovvjament hemm problemi enormi fis-sistema, kif isiru l-affarijiet. Per eżempju l-fatt li l-politiċi m'għandhomx paga tajba li wieħed jimmira liha qed tifhem biex insir politiku. Meta tmur fil-primarja ma tantx se ssib min jgħidlek isma' jien nixtieq insir politiku għal ikber jew fis-sekondarja. Qed tifhem? Il-paga kieku tkun sura ta' nies, forsi nies li huma sura jitlu għall-politika. Qed tifhem? Imma dik li tidħol għall-politika u tittara kif nagħmel ħabib ma' dak u ma' liħor biex imbagħad naħseb fihom mbagħad jaħsbu fija, eċetera, eċetera. Is-sistema la hija diġà msewsa. Qed tifhem? M'hemmx fejn tibda. Jien għandi ftit apprensjoni fuq l-idea li nagħlmu t-tfal il-politika għax hija xi ħaġa mhux daqshekk ċara ta' kif wieħed jista' jagħmilha. Perswasi li tfal għandna bżonn nagħmlu impenn iktar b'saħħtu biex ikunu kritiċi biex kollhom din il-kapaċità ta' ħsieb kritiku. Dik hija l-politika, John, tipo l-idejat, li nikkonfrontaw l-idejat flimkien, niddibattu u jien nirbaħlek għax l-idea tiegħi nikkonvinċi iktar nies li hija l-aħjar għall-pajjiż minn tiegħek. Dik hija l-politika lesta. Tifhem? Ġifieri kieku naqbdu nagħmlu dil-politika tal-idejat ħansejħilha hekk. Imma mhux ta' tiegħek ħażin kollu, tiegħek dejjem tajjeb, għax tagħna tal-partit tagħna kollu tajjeb, tkun ma tajdu intom ħażin, diġà xejn. Għalhekk qed ngħidlek li nedukaw it-tfal jispiċċaw jirrepetu bħal pappagalli u bħal xadini kif kien jgħid Ġwan Mamo li jagħmlu l-żbalji tal-kbar. Qed tifhem? Ġifieri x'imkien irridu nibdew. Però issa dik il-katina tinqata'. Kif qed naraw? Jalla mhux qed naraw l-echo chamber tagħna biss. In-numri juru li dik il-katina tinqata'. Jalla. Però mhux neċessarjament ħajkolna ir-riżultati li nixtiequ. L-umenu mhux fi żmien preżenti. Ġifieri mela, inti meta tħares li l-aħħar elezzjoni kellek voter turnout vera baxx, meta tkun trassa mal-bqija tal-voter turnout mis-66. L-aħħar li votajna daqshekk baxx kien fis-66, il-voter turnout kien daqshekk baxx. U ħafna minn dawk il-probabilità għalkemm il-Kummissjoni Elettorali batna xi 20 email qatt ma qaltilna huma żgħażagħ qed nasal għal dik il-konklużjoni għalfejn. Għax imbagħad meta tara s-sondaġġi tal-Malta Today u daw sondaġġi xjentifiku li jsiru, il-biċċa kbira tan-nies li mhux jivvutaw huma il-cohort demografika żagħżugħa. U b'mod speċjali iktar ma jkollhom edukazzjoni inqas qed jivvutaw. Sewwa. Voldieri m'għadhomx iħossu li jappartienu għal partit. Ġifieri dik żgur m'għadhomx iħossu, ġifieri jekk daw mhux qed joħorġu jivvutaw, mhux qed jgħidu li qed nivvota għall partit jiena dak obbligu tiegħi għax huwa parti mill-identità. Dik ma jħossuwix. Mhux bħalma kienu jħossuha l-ġenituri tagħna. Hija ħaġa tajba. Però mbagħad il-periklu huwa li jitilfu kollhom diżinteress totali fil-politika. U naħseb li illum qegħdin f'sitwazzjoni fej hawn biżejjed opportunitajiet u distrazzjonijiet biex il-politika ma nibqgħux nagħtu każa. Li umma m'intix telimina qiegħda hemm, mhux hekk teżisti, tibqa' teżisti mhux hekk. Jekk għandek seba' qudiemi żgħażagħ illi ma jridux jafu, it-tlieta l-oħra huma ħajiddeċiedu x'se jsir mill-pajjiż. U bidejhom ħajkun, qed tifhem, ġifieri das-seba' jien inkluż
Fimt qed iħallu f'idejjiet li tal-oħra għall-argument, ġifieri. Ma nasibx li huwa proċess linjari, naħseb li inti meta jkollok xi ħaġa li hija daqshekk nifdet l-eruq fis-soċjetà tagħna daqs kemm hu l-partiġjanizmu bħalma kien pereżempju naf l-iskjavitu l-Amerika li nisa ma kellhomx il-vot biex sama l-abolitionists u s-suffragettes waslu biex ikollhom ir-riżultati li samna mbagħad eventwalment waslu għalihom. Kellek u ħafna perjodu fejn ikun hemm interess kbir, u mbagħad diżinteress, u mbagħad qisu ntilef kollox, u mbagħad qisu ntrebaħ kollox jerġa' jintilef. Sa ma fl-aħħar tinbidel il-kultura. Naħseb il-kultura hija waħda mill-iktar affarijiet diffiċli li teżorċita minn soċjetà u mhuwiex traġit linjari. Titkellem ma' żgħażagħ li tgħallem fuq Semmejt l-Oliver Fiġġieri qiegħed fis-sillabu u għandna setta poeżiji politiċi. Allura bil-fors ikolli nitkellem fuq il-politika partiġana għax kif għadlek isemmi l-blu l-aħmar fihom. U ma fost l-iktar poeżiji li interessawhom. Ġifieri il-politika bil-capital P ngħidu hekk fil-kelma ġenwina tagħha tinteressahom, imma mbagħad dan huwa sintomu ta' intelligenza, meta naslu għal partiġjaniżmu jgħidu li ma rridx ikollix naqsa, ma rridx nkun parti minna l-ħaġa. Dak huwa is-sentiment. Is-sentiment li qed tirċievi meta tħaddu. Ta' min jitkellem, issa jkolli l-kwieti li jkunu parteċipi f'xi partit u probabbli jgħidulek ħanqod kwiet mista niftaħ f'da dibattitu ta' ħsieb ħieles. Pereżempju aħna l-kulleġġ waqqafna grupp jismu ħsieb ħieles, litteralment. Li niddiskutu il-politika, ġifieri kollox, imma mingħajr ma għandna irbit ma' xi partit jew ieħor. Qed tifhem? L-ideja hi li nixprunaw l-istudenti lejn il-ħsieb kritiku. Sabiż. Tifhem, imma xi ħaġa li fejn tagħmlu da? Il-kulleġġ bħala parti mill-extracurricular program tagħhom, ġifieri jipparteċipaw fih. U x'format jieħu ġifieri? Il-format li jieħu huwa diskussjoni bejn l-istudenti, ġieli nħallu lilhom jiddiskutu mingħajr ma nġibu l-ħadd, tipo abort u jkollok diskussjoni ddum xi satej. Dak għalija kien highlight li għattilhom jien esperimentaw ma nġibu l-ħadd jifhem fis-suġġett, ma nġibux xi adulti qed jipprova jipriedka, ħallu lilhom. Dik għalija kienet l-isbaħ waħda. Qed tifhem, imma ġieli nġibu espert fil-qasam. Sewa. Jew żewġ moderaturi u. Le, noqogħdu jintervistaw huma, fim ġerment ikun hemm tnej jiddibattu kontra xulxin, qed tifhem. Jew ġieli nġibu mistieden wieħed u mbagħad biex nibbilanċjaw nġibu li ieħor li jaħsebha bil-maqlub darb'oħra, imma bdejna dal-aħħar snin nagħmluha din ħaġa. U hemm interess fiha? Iva, hemm interess fiha li baqa' jiżdied matul is-snin. Sa, ġifieri il-konklużjoni tiegħek ta' xagħat li tiltaqa' ma' ħafna żgħażagħ. Ir-raġun li ż-żgħażagħ mhux jipparteċipaw fil-politika għax din hija nimma speċa f'moħħi ta' għalfejn qed tiġri u għandi naħseb interess, naħseb li hija ħaġa oġġettivament. Li hija xi ħaġa oġġettivament ħażina li jekk ikun hemm wisq diżinteress fiż-żgħażagħ. U allura ħafna drabi nsibni naħseb isma' di għalfejn qiegħda tiġri, għalfejn daw dan in-nuqqas ta' interess. U s'issa sibt speċa numru ta' raġunijiet. Waħda hija li l-partiġjaniżmu dejjaqhom u jħossu li isa kważi battalja mitlufa li tidħol fil-politika għax isa dominata mill-aħmar u l-blu u m'hemmx spazju għall-ilħna oħrajn. Mbagħad hemm min jgħid min inħoss li jaħseb li jista' jkollu ħajja tajba mingħajr ma jkollu involviment fil-ħajja pubblika għax tant opportunitajiet. Biċċa kbira tan-nies jiddeċidu hekk. Lilek ħajkolli ħajja tajba nipprova ma jkollix naqsam mal-politika. Ironikament hija żbaljata imma u nikkritika lili nnifsi l-ewwel wieħed għax il-ħajja tajba ħadd tiġi influwenzata minn min jgħid involut fil-politika. Ġon, jiena mistoqsija dejjem tberren ġo moħħi hija mhux inti ta' ġifieri persuna li rersqet lill-politika int għalfej tersaq lejn il-politika. Għalfej jersaq lejn il-politika. Jekk twieġeb dik ikollok rendi kont ta' xed jiġri. Għalfej tersaq għal-politika. Darba xi ħadd qal
jekk tidu tirriċerkaw. Xi ħadd qal tidħol fil-politika tafu kif huma dawk it-tlieta. Tkun missjonarju. Eżatt. Bdejt bit-tajjeb int, eżatt. U naħseb vera. Tajjeb jew għax miġnun, jew għax ħallil, jew għax inti għandek din il-kuxjenza soċjali tant kbira, jisek il-Madre Teresa ta' Malta, illi diħel għal-politika ħatati ruħek u ġismek ħat issagrifika familtek u ħinek u kollox għal ftit flus, tajjeb għax da paga miżera, biex forsi s-siprek fil-parlament u tibdel l-andament tal-pajis. Ebu koll egomania u koll tista' żida number 4. Forsi hija parti mill-ġen. Għaw Malta fil-verità il-politiċi huma ċelebritajiet u. Iva mhux għalhekk biss imma tipo sfortunatament ikun hemm min jgħidlek jien ħamur fil-politika ħajkolli ħbieb importanti ħalli mbagħad naġefolaw il-xulxin prattikament. Le, għandek naħseb teżisti skala jiena. Naħseb hemm min ikollu din ix-xewqa li jiġi meqjus iktar fis-soċjetà, jkollu iktar status fis-soċjetà. Allura jkollu ċertu ħbiberiji ma' nies għolin fis-soċjetà u dik il-politika tiegħek. Sewa, u mhux neċessarjament ikunu x-xewqiet mill-li sirt naf, mill-politiċi li sirt naf, mhux neċessarjament dejjem ikunu daqshekk malizzjużi li qed jagħmluha biex jagħmlu l-flus. Le, hija aħna bħala primates għandna din issejħa l-status. Le, għandna din ix-xewqa li aħna nkunu meqjużin fl-ogħla skaluni tas-soċjetà. U l-politika ta' tiegħek. U l-politika dik it-tiegħek u għax tmur restorant u jafuk jekk jinnaf jimxu stradarjali, jimxu f'nofs triq biex kulħadd iselmilhom u jgħidilhom hello. U dik il-bniedem hija xi ħaġa li jisker fuqha. U naħseb dik hija parti mir-raġuni għalfejn jidħlu fil-politika. U mbagħad għandek u l-problema hija li la darba inti torbot is-self-esteem tiegħek ma' is-siġġu tiegħek u mal-pożizzjoni tiegħek, issir vera diffiċli biex imbagħad toħodha kontra dik il-magna li qed tisqikum. Ġifri aħna din nixtiequ għal xi ħaġa pjuttost impossibbli għax min nixtiequ li tinbidel il-magna imma min hija tħaddimha il-magna u min hija jiddiżinja l-magna fideh biex ibiddilha u għandu l-poter mhux se jbiddilha kif qed tajt int. Ġifieri jrid jiġi xi ħadd il-messija biex jgħid isma' ejja nagħmlu sagrifiċċju u nbidlu s-sistema kollha biex ikollna politika aħjar. Iva, fis-sens, illi ma nasibx li jista' jkun jiġri l-Messija, sewa jista' jkollna l-Martin Luther King Jr. tal-politika Maltija, minkejja li ma tantx jiena bniedem li hija xi ħaġa li tappella li jew nemmen fiha jew li. Fil-passat kellna minn prova, kellna minnhom. Kenna Michel Anton Vassalli fil-passat, li prova jkun il-Messija biex jibdel is-sistema. Kenna semmejna l-Manuel Dimek, per eżempju. Imma daw kollha spiċċaw diżastrużament. Diżastrużament. Martin Luther King. JFK. Gandhi, per eżempju. Kollha spiċċaw ħażin. Dawn huma figuri messjaniċi, li jissagrifikaw kollox, apparti JFK, għax JFK kellu l-burdel nisa u bagalja li drogi fuq kull fejn kien imur. Imma l-bqija kienu nies li kienu pjuttost messjani. Insomma, anka Martin Luther King kellu xebba nisa, sirt naf. Dwejja. Kien jaqlibu ħafna l-mar. Imma ngħidu l-effett li ħallew kien tajjeb imbagħad wara mewtom. Ġifieri kollok il-Messija li nqatel, qed tifhem l-eroj, il-martri li mbagħad ħalli. Jiena kif nara jiena li hija huwa negozjat fit-tul li jiġri, meta tara pereżempju l-istorja tal-abolitionists u kif eventwalment l-Amerika neħħiet l-iskjavitu. Kien hemm ħafna patteġġament li għadda tul ħafna ġenerazzjonijiet biex waslu għaliha. Ġifieri u naħseb li eventwalment jista' jagħti il-każ biex tista' ssir naħseb iktar intelligenza milli passjoni. Naħseb. Imma jrid hemm rieda tajba minn min irid il-bidla. U jgħaddiġa fil-poter. Minix ċert hekk hux rieda tajba jew li jirnexxielek tappella self-interest
ta' dak il-persuna li qed fil-poterju, ta' dak il-grupp li qegħdin fil-poterju. fil-poterju. l-karrottu li tantu hopp allura. Eżatt, li b'xi mod inti jirnexxilek tipperswadih li jisma' din hija win-win għal kulħadd. Jaqbillek hekk. Jaqbillek hekk fit-tul u forsi jkun konċernat fuq il-legat tiegħu pereżempju, jew jifhem li jekk ma jagħmilx hekk isma' qed tuża moħħ ta' politiku ma' politiku prattikament. Naħseb li self-interest hija parti minna, real politik naħseb minħabba kif inhu l-bniedem trid tidħol fiha wkoll li jiena nipperswadik illi isma' terbaħ u nerbaħin. U ta' hekk inti ħaterbaħni. Lex, mill-aħħar ħanamlu forsi koalizzjoni informali fuq din il-biċċa tax-xogħol. U naħseb li il-raġuni jekk forsi nistgħu nesploraw din il-parti mod ħafif li dejjem isna kellna din il-gridlock li mawx pluralizmu. Li inti għandek żewġ partiti kbar ħafna li tilfu l-identità tagħhom, fil-verità tilfu l-identità tagħhom għax il-poplu ovvjament fil-mixja tiegħu żviluppa ħafna ideoloġiji differenti, ħafna ħsibijiet differenti, ħafna interessi differenti, ħafna objettivi differenti. U daw il-partiti daqshekk kbar suppost qed jilqgħu għal nofs il-bnedmin f'dan il-pajis li huma daqshekk idiosinkratiċi. Allora inti meta tispiċċa ħanaqdi l-kaċċaturi ma ħanaqdi l-ambjentalist ukoll. Ħanaqdi il-Edwin Vassallo li jgħidlek li l-gej sejr l-inferm u naqdi l-Emma Portelli Bonnici li tajlek l-omosessualità hija xi ħaġa mhux possibbli bro, mhux possibbli. U fl-aħħar mill-aħħar ħatitlef ruħek. U naħseb il-fatt illi m'għandniex partiti illi jafu minn huma u m'għandhomx din l-identità bħal m'għandek barra minn Malta ikollok pluralizmu, allura inti kollok il-Greens, kollok is-Soċjalisti, kollok faċilment identifika ruħek. Faċilment inti taf isma' jiena qed ma' dal-grupp nies, il-missjoni tiegħu taqbel kważi ma' dak li nixtieq. Mhux hekk. Ma jistax ikun li jkun hemm jinnaf il-proġett fuq ODZ u l-partit tagħna tikkunsidri jekk hux ħanwaqfuh jew le jekk aħna l-Greens. Eżatt, ovvja illi jekk ħajreaġixxi. Qatta bla ħabel, għana kif ħansolvu għadi, mhux imma dak etina l-sponsor tat-television u dak issir impossibbli. Jiena naħseb li jiena di natura xettiku ta' affarijiet li huma kbar wisq. Meta business ikun kbir wisq, u jew grupp politiku jkun kbir wisq, laqgħa waħda nibda nsir xettiku. Għax f'dak il-punt isa tispiċċa taqdi wisq ħtiġijiet konfliġġenti u l-affarijiet jibdew jitnawru jikkorrompu ruhom. Ġifieri again anke s-sistema elettorali li ma tippermettix li jkollok il-partiti żgħar rappreżentati fil-Parlament, dik ukoll. Dik hija diffiċli ħafna. Irid ikollok xi ħadd fil-poter li jibdilha għal ġid tal-pajjiż mhux għal ġid tal-partit li fejn ħassibu. Dik mhux se tiġri. Mhux hekk. Dik mhux se tiġri. Allura trid naħseb li trid tifhem jekk inti tkun dieħel għal din l-avventura, għal din il-missjoni li inti li tista' terbaħ bħala partit ġdid, tellux mhux xkejken, tellux xkejken ġdid. Huwa dak li jissejħ il-kingmaker position. Fej inti tkun dik il-massa li tagħmel id-differenza fil-bilanċ. Sewa meta jkollok il-votazzjoni, skont fejn ħad ivvot fejn bivvota l-blok tiegħek, ħajmur ħad iħud dik id-direzzjoni. Issa dik biex issir jiena tal-fema illi inti kollok numru żgħir ta' distretti li tiffoka fuqhom. Ma tippruvax tagħmel kampanja fuq livell nazzjonali meta għandekx il-flus, ir-riżorsi, ir-riċ, m'għandekx dawn l-affarijiet. U naħseb li llum il-ġurnata it-teknoloġija u l-kultura fejn qiegħda, għandna kulħadd timxebba kulħadd irrabjat. Ġon, nissuġġerilek tip jismu Ir-Reborġ ta' Alex Farrugia. Ta' Alex Farrugia. U prova jagħmel xi ħaġa simili. Ir-Reborġ. Li tella Ir-Reborġ.
li ħada kontra l-żewġ partit il-kbar u rnexxielu jitla fil-poter. U rnexxielu. Rnexxielu. Okay, happy ending. Le, xorta mhux happy ending. Dak bajis John Mallija, l-ħin kollu jgħid kontra l-PN u l-PL. U le, mhux bajis, bro, għandkom zon breaku. Mela, ma tfal titkellem, ma tfal tiegħek titkellem fuq dawn l-affarijiet jew? It-tifla żgħira, le, żgur li le. Xeta? Għandha 6 snin. Kemm politiċi ħafna qed tfal ġifieri. Ma nafx tiegħek. U liħor għandu 14, inqermijak li le, ma nitkellimx fuq il-partiti, per eżempju. Le. Ma titkellemek fuq kif għandu ġipru, tipo x'tip ta' ħsieb irid ikollu la darba ħibda jinteraġixxi mas-soċjetà, tipo perswas, forsi le, affarijiet bħal valuri. Tidħol fihom? Iva, u xkultant tifhem laqas huma affarijiet li titkellimhom jistwassalhom modi oħrajn, probabbli. U jiena u l-mara nwaslulhom il-valuri. Bl-affarijiet li nixtiequ minn għandhom l-aspettattivi tagħna meta nirrabjaw għax jagħmlu xi ħaġa li ma toġobniex, tifhem? Fejn ibatuhom, fejn ħalluhom imorru, kemm jagħtu importanza l-istudju, l-qari, fim dawk il-valuri, mhux fejn. Tispellija. Il-valuri ta' ma tkunx egoist, taħseb ħadd ieħor, tkun edukat, affarijiet bażiċi ta' soċjetà li kikun imxu fuq dawk, diġà biżejjed diġà għandna l-politika kif suppost, tifhem? Ġieli ma jiġik tiġi f'dilema fuq għadi, fis-sens li tallem it-tfal ma jkunux egoisti f'kultura li tiċċelebra l-egoizmu. Għandek punt. Ġieli nġi f'dilemma, Le, din naf anke jkun hemm każ ta' bullying, per eżempju, kif għandek tirreaġixxi mal-bully. Lex għandek tagħmel, per eżempju. Dak ikun egoist, per eżempju, jrid jiddomina jinnaf fil-van, per eżempju, fil-van tal-iskola, le? X'għandek tagħmel? Mbagħad ikollok tkun prattiku ħafna. Tifhem? Ġifieri tiġi f'dilemma. Hija komplikata ostra li naħseb jien li minħabba l-epoka li qed ngħixu fiha fejn l-affarijiet jinbidlu b'mod rapidu ħafna il-kultura, il-value structure tal-kultura qed jinbidel b'mod rapidu ħafna, qed jinbidel ħafna meta kont żgħir pereżempju u mhix kienet tallimni hekk speċa kienet ħafna differenti naħseb is-sitwazzjoni. Hija komplikata li isek titgħallem set ta' valuri lil tfal f'kuntest kulturali li l-ħin kollu qed jinbidel li għad daw iridu biex jisiru adulti fadalhom 10 snin, pereżempju. Hija xi ħaġa li nillotta ħafna magħha. Imma xorta waħda nemmen li t-tradizzjoni għandha affarijiet tajbin u li immexxu affarijiet valuri mill-qabel, mill-li ġew qabilna li trasmettew fina u aħna mmexxuhom il-qudiem fil-ġenerazzjonijiet futuri nibqa' nemmina. Tifhem? Illi pereżempju taqla l-ħobża tiegħek b'mod ġust u mhux tfotti għall-argument, fimt? Ma dak qed jikkopja fl-eżami, fimt? Le mhix bħalu. Tifhem? Jekk qed jikkopja dak diġà beda ifotti u ħajbqa' jfotti ħajtu kollha, probabbilment. Tifhem? Ġidik b'dak il-mod qed intih valur. Tifhem? Issa jista' jkun xi ħadd ieħor jgħidlu le mela kopja anke inti, fotti ħalli tirnexxi. Le? Ġifieri xi ħaġa sempliċi fuq eżami qed ngħidlek. U x'għandu jaħseb imma fuq dak li qed ifotti hu? X'għandu jaħseb fuq dak li qed ifotti? Għandu jaħseb illi dan huwa parti mir-realtà soċjali, ħanejx ma' daw it-tip ta' nies anka meta missieri jkun mejjed u jkun qalli fimt biex ma nagħmilx bħalu. Fl-aħħar mill-aħħar jiena inħossni komdu li l-affarijiet li nagħmel jien il-ftit li naqla jien naqlaw b'mod ġust. Tifhem? Jiena hekk naħseb jirraġuna u forsi jgħid isma' forsi l-ħor mhux daqshekk kuntent ma nafx mhix konvint minna, probabbli jkun kuntent. Vera m'iniex konvint minn din l-idea. Hija ta' biljonarju ma taf kemm għandu dwejja Elon Musk. Għasxej. Hija vera laqat ma kellu din moralità li kelli jiena, qed tifhem mhux se jkollu kuxjenza tnigżu. Ġifieri qed tifhem? Naħseb dal-meskinizmu huwa
Di li niglorifikaw spiex ta' il-faqar, u mux il-faqar bis, imma li tkun timidu affarijiet ġeja. Hija l-parti ħażina naħseb jien tal-Kristjanizmu, l-parti li nirriġet. Le, jien ma tlex li tkun timidu ta' ġifieri, li ngħidlek li tkun ġust, li huwa differenti. Le, mux timidu fis-sens li tajt jiena tajjeb għax ma nagħmilx ħażin u min jagħmel ħażin probabbli mdejja, mhux timidu. Le, ma tagħmilx sens dik Ma tagħmilx dak ir-raġunament. Imma ifhimni b'xi mod trid tikkonvinċi ruħek li fl-aħħar mill-aħħar dak li tagħmel inti għandek kontroll fuqu u xi jfotti u x'jagħmel ħadd ieħor ma nista' nagħmel xejn. Nemmen fil-ġustizzja li tieħu ħsiebu, pereżempju. Issa jekk nitlef anke l-fiduċja fil-ġustizzja għandi problemi kbar. Tifhem? U mbagħad nerġa' naqa' għall-punt mhux ta' b'xejn ikonna adolescenti li jgħidulek jien iġri ikolli l-opportunità biex nitlaq. Tifhem raġuni oħra, u probabbli hemm mijiet ta' raġunijiet jekk nqogħdu naħsbu fuqhom. Tifhem? Li inti fl-aħħar mill-aħħar qed tafda fil-ġustizzja u mbagħad tibda tara li l-ġustizzja mhix qed issir. Tifhem? Imbagħad x'se nagħmel iktar. Tifhem jekk il-bully tani xeba u mort għand il-pulizija nirrapportaħ u l-pulizija ma mer xejn anzi aġevolaħ biex intik eżempju żgħir. Tifhem għand meħammur iktar. Tifhem? Daw affarijiet li jaslu anka kif qatt inti għax isegwu it-tfal jkunu jafu x'qed jiġri u l-adolescenti u jaslu dal-messaġġi. Tifhem? Nipprova nidħol fil-moħħ ta' tifel. Tifhem u nara xi jkun qed jara hu. U il-verità li inti meta tkun adolescenti ma l-għu issir ġeneralment kritiku tal-ġenerazzjoni ta' qablek, biex għax hija by default. Fin-natura. Hija fin-natura, mhijiex il-ġenerazzjoni tiegħek li qiegħda fl-awtorità, allura l-kultura ma tistax tkun inti kompletament kongruenti magħha. U hija fin-natura tagħna li nosservaw u nikkritikaw. Però naħseb illi naħseb qegħdin fi stat fejn ma nafx qegħdin fi crossroads interessanti ħafna naħseb fil-pajjiż. Qegħdin f'mument ta' stennija, le? U t-tama ta' min jibqa' jittama hi li affarijiet jaqilbu għall-aħjar. Tifhem? Aw min jittama l-affarijiet jaqilbu ħafna l-ar. Biex il-konsegwenza tkun li inti speċa atmosphere jgħid junkie doesn't bounce back until he hits the ground. Li inti t-tibbilieħ un bat tiġi fuq saqajk. Niftakar per eżempju fi żmien meta jagħmel kollas tal-Greċja. Li speċa kellhem daw il-protesti u daw demonstrazzjoni kienu pjuttost violenti u waqqaw il-gvern u mbagħad tela il-gvern ta' Tsapiras, ma kien jismu li kellu il-Varoufakis, tiftakru il-Varoufakis. Lilu niftakar biss pratikament. Minn kelli kien il-Ministru tal-Finanzi jasal bil-motur b'xarum għax. Ara, eżatt, ta' Rockstar. U it-tama kien speċjali daw sabu u ħajrġa jiġu fuq saqajhom. Però mill-affarijiet li nisma' dwar il-Greċja speċa daw xorta għadhom ma talmux kemm hija importanti li tkun trasparenti fit-taxxa u li kien hemm. Mela jridu jerġgħu msbuq darb'oħra. Jew l-inkwitt tiegħi ta' x'inhu bro li aħna għandna fil-Mediterran tħares fejn tħares kulħadd Għax aħna konna kursari u. Għandna history ta' survivors aħna fil-Mediterran. Ġifieri nagħmlu minn kollox literalment biex nimxu l-qoddim u nwarbu il-moralità kollha u l-valuri kollha meta niġu darna mal-ħajt. Ma il-problema jista' jkun għadha ġifieri ġenetikament ġo fina. Li tant il nagħmluha li issa speċa huwa l-unika mod li nafu operaw. Ma nafx, għax inti meta tħares pereżempju lejn l-Iskandinavja, jekk inti survival kienet problema kbira fl-Iskandinavja, ħafna iktar milli hija llum. Però il-social contract bej l-Iskandinavi għandi ħbib mill-Finlandja per eżempju, Derek Mead nofsu Finlandiż. U jgħid li hemmhekk in-nies huma individwalisti ħafna, però social contract huwa social contract. Jiġri jekk inti suppost il-landa taż-żibel
ħriġta barra l-bib fis-6:30 u ħriġta fis-6 serraħ rasek li ħajġi ġaħat ħajħabbatlek u jgħalek daħħal għal-ġewa di. Għax tant kienu dik il-bżon ta' sopravivenza ħolqot ċertu. Tipo jew ħan irnexxu kollha jew ħan fallu kollha f'daqqa. Eżatt. Jew ħad tiġi ħan iddevastaw il-xulxin. Mentri aħna jista' jkun matul l-istorja jiena ħanfotti lilek għax jien tħabbibt mal-ħakkim, qed tifhem, u inti ma tħabbibx ma rnexxilekx u allura nfottu lilek, pereżempju. Qed tifhem daw ġraw jien naf fis-7 Ġunju pereżempju kien il-konsegwenza ta' hekk. Kien hemm il-Maltin illi kienu tħabbu mal-Ingliżi lew kienu rridu li t-taxxa ma tkunx fuq l-affarijiet tagħhom bħala senjuri, ma jibqgħu jintaxxaw il-ħobs, pereżempju, għax dak il-foqra ħa taffetwa, mhux lili li tħabbibt miegħek, qed tifhem. Insomma, jista' jkun. Kurjuża għalfejn istraħna għalfejn dan it-territorju, però li attenti tal-Kursara naħseb huwa ħiel tajjeb ħafna, li tara li aħna kellna ekonomija mibnija fuq il-korso. Min jaf. U allura mbagħad speċa min jaf tissewwiex u jekk kemm ħatiħu biex tissewwa. Insomma, badni fuq it-tfal. Inti tfulija kellek. La ħaresli. Għajdu għadu għaj. Kikużu Mr. Bean u baqajt jekk għawaj. Tfulija tiegħi tfulija tiegħi għaddejta Pembroke, tfulija tiegħi qed insemmu l-ħakkiema jiena twilit fis-79 fil-mument li kellna l-ħelsien u telaq tgħidli fejn sejjer il-bażi naval tal-Ingliżi. Għax imbagħad wara ftit morna noqogħdu ġo dar tal-Ingliżi li kien hemm traċċi. Fim tal-Ingliżi li telqu, u jien ma kontx naf history dak iż-żmien. Fimtu konna nqogħdu niġru bħala tfal Pembroke u morru ġo knisja u nsibu l-mestalin Ingliżi maħruqin pereżempju, nsibu ħafna fdalijiet tal-Ingliżi u jiena tħalt ngħix hemmhekk Pembroke tal-Ingliżi. Agata Barbara, qed tistaqsi Adel, qed tistaqsi x'inhu huma messalini. Messalini huma il-hymnbook su minn għalija. Eżatt. U da għax kienu kolba tal-kant. Għax kienu protestanti u għal-mistoqsija l-oħra, kafe Iva, tit kafe? Iva. Tnej kafe. Barra minn rit naqax arba fidejkom. Għax kienu protestanti u s-probabli xaħat tamilhom munza l-oħraqhom. U aħna bħala tfal sebna l-mestalin li moħruqin għad niftakar għaxxena. Illum sar klab tal-futbol, dil-kappella saret klab tal-futbol. Pembroke. Sewa. Anyway, trabbejt Pembroke, trabbejt ħafna f'kultura tradizzjonali, fil-mużew, per eżempju, qed tifhem. Domt fil-mużew. Jiena domt għax ħsibt li dik hija d-dinja. Ma kux naf b'dinjiet oħrajn. Għalfejn ħsibt li dik hija d-dinja? Għax kont kuntent fija. Prattikament, kelli l-ħbieb u kienet toħod li ħafna ħin jisu xi 5 sigħat kuljum. Wara l-iskola? Wara l-iskola, mill-5 lem, ġifieri żal-10 prattikament. U kienet dinja sabiħa, ħafna nies, u ħafna ħbieb, u ħafna sports, u ħafna attivitajiet, u bqajt. U kien il-mużew ta' Mek ta' Pembroke ġifieri? Kien għadu jibda. Kemmu kbir? Dak iż-żmien kellna ħafna tfal ma kenniex premises, imma kienu l-kappellan kien jitina xi kamra tiegħu fis-sagristija, insomma, ma konna nifqu għajn tfal dak it-tip avventura xi ġdida. Għax inti bqajt hemmhekk jiġifieri wara iż-żmien li tagħmel il-griżma wara l-katekiżmu speċa xemm. Eżatt, għax imbagħad George Preka kien ivvint tal-mużew illi tipo għal min jibqa' wara l-griżma. Ġifieri ħadd ieħor mhux obbligat, imma ħafna rħula madwar Malta. Fl-1907 kien ħareġ bl-idea tal-mużew. Tajjeb, ġifieri ara kemm ilu. Ħafna rħula madwar Malta u Għawdex għamel daw iċ-ċentri għat-tfal illi jqogħdu jitalmu, tipo jagħmlu nofsija jitalmu, tal-im reliġjuż, ġifieri mbagħad kumplament jilagħbu, pratikament. Dak kien il-karrotta li tiġbdek. Sewa. Qed tifhem? U inti x'kien jattirak lej dan il- Le pratikament ma kenniex fejn immorru iktar ukoll. Pembroke għax daħ nitkellmu fl-80s, tifhem ma kien hemm xejn, ma kienx hemm scouts, ma kienx hemm xejn, futbol ma hemm xejn. U kien konna naħdu. Il-klabb soċjali kien il-klabb soċjali, il-mużew. Kien subin biss, ovvjament. Imma kienu jagħmlu ħafna attivitajiet u baħar u lem u la u ġifieri avventura sħiħa kienet, tifhem.
Eventualment imbagħad tant kemm kont fija l-ħaġa li s-superjur qal li jisma' m'għandniex min jgħallimhom it-tfal għax jagħtu waħdi. Aqbad li klassi tfal u ħsieba. U ta' 14-il sena diġà kelli klassi tfal. Bdej tgħallem. Ejja, bdej nagħlem. X'bdej tgħallem? L-affarijiet tal-mużew, affarijiet fuq ġesu, affarijiet reliġjużi. Ma nassumi kellkom syllabus. Xi tip ta' syllabus. Xi tip ta' syllabu kien hemm. Ħafna fuq għax ma nsejt. Ma tiftakarx kont qed ħejjem għall-praċett pereżempju. Le, għajd li għax jiena kelli 14 u ma kienu żgħar, ekku, għandek raġun. Id-dutrina kont innallimhom kien hemm is-sillabu tal-Knisja. Mhux hekk? Eżatt, kont ħejjem għall-praċett probabbli. X'taħseb fuq dik il-kelma? Dutrina. Din hija l-parti li ninterrompi l-konversazzjoni bejni u David Aloisio sabiex infakkarkom illi hawn numru ta' nies bis-sens illi jgħinu dan il-podcast ikompli jissawar. Dawn huma ovvjament il-Patreons, patreon.com/John Malija, kif ukoll il-ħbib tagħna tal-Quick Fix, il-Vinia Capricci, il-Browns, Apex Media, Kutriko Garmin, E-Cabs, Angela Aquilina, Go, Derek Meads u Maple li jipprovduna s-sourdough għawek, imma jekk inti m'intix abbastanza ix-xurtijat li tkun għawek fil-preżenza glorjuża tagħna, kull nhar ta' erba', sibt u ħadd tista' tagħmel l-akkwist tiegħek f'dak li huwa is-sourdough. Da kollox, nkomplu. Mhux sabiħa hux, għax tindotrina. T-brainwash, għamlet l-Angliża. Nixtieq li t-tieni, qatt ma kelli ġaħat tawwek li kien daqshekk parteċipi fid-dinja tal-mużew li għandu moħħ kritiku u li jista' jagħtini spiex ta' sfumaturi sbieħ u sfumaturi li huma naqra iktar problematiċi. M'għandix problema biex nagħmel hekk. L-affarijiet sbieħ, pereżempju. Dom tallem sakemm kellek 20 u ġejli. Eżatt, ġifieri 6 snin. Mhix ħaġa normali ta' x'għad jibda jgħallem ta' 14 ġifieri, imma insomma, hekk kien hemm dak il-bżonn u jien kont niffitja, kont minn daw tfal bilgħal u hekk. Insomma, affarijiet sbieħ u affarijiet koroħ għaliex le. Affarijiet sbieħ għandek ambjent vera safe. Tipo ommu missieri moħħhom mistrieħ li jiena u hija qegħdin fil-mużew, imma fl-istess ħin ħansammilek ħaġa kera illi 5 sigħat kuljum il-bot mill-familja ukoll. Sewa. Fimt? Mela dik diġà din waħda tajba, waħda ħażina. Bis-sibtu l-ħadd inklużi. Right? Ġifieri jekk jiena xtaqt immurni wkoll ġo restorant mal-familja le għax il-mużew is-sibt fil-għaxija. Fil-weekend ukoll fil-għaxija. Fil-weekend ukoll u l-ħadd minn filgħodu sa fil-għaxija prattikament. Mill-qudiesa tad-disa l-argument u mbagħad il-lob sal-ofsinhar kemm tmur tiekol torqod ftit u tmur il-passiġġata jew tom mit-tlieta. Ma kont obbligat li tmur is-7 ijiem? Jew stajt tażel. Dak iż-żmien kienu jgħidulna iva importanti li tiġi dejjem u jiena dejjem by the book le kont nobdi qalulna jekk irid nobdi hekk. Ma kont ribel xejn dak iż-żmien. Interessanti jgħidu x-xewqa tal-Knisja li li taħkmek totalment. Li titfak fil-berħla. Niftakar kien hemm iktar ribellużi minni, superjur irdu mmorru l-futbol darbtej fil-ġimgħa le, jew hemm jew għażlu. U daw kienu darba ddeċidew okej għażilna l-futbol u ħarġu xi 15-il wieħed f'daqqa pereżempju, fim? Kien hemm daw il-momenti. X'kont tħoss meta tara hekk daw il-cohorts ribellużi? Ngħid kienu żgħar minni, għandhom dritt jagħmlu hekk jiena. Kont nirraġuna meta xi ħadd kienu ħbib tiegħi jgħidu li għax għamilna hekk ħasra ngħidilhom li miskom tiġu l-kumplament tal-ġranet, fimtu ġieli kienu kun hemm kompromess fil-verità ta' jkun hemm superjur iktar li jista' jifhem jgħidilhom okej morru jew mejja jew il-kumplament. U għalfejn taħseb li l-ġenituri tiegħek qatt ma ilmentaw? Qatt ma ilmentaw għax ħasbu li kienet xi ħaġa tajba ħafna. Hekk rawa, qed tifhem, ambjent safe. Il-mużew qed irabbilhom it-tfal, qed titihom il-valuri nsara, żgur m'hemmx problema fihom, qed tifhem, u allura okej. U għal dik il-ħabta l-ġenituri tiegħek ħajjithom x'kienet? Ħajjithom kienet ħajja sempliċi jom mara tad-dar u missieri jaħdem. Qed tifhem, xogħol sal-4:30 prattikament. Ġieri mbagħad kont lesti mid-dutrina, ġiri, probabli ta' allura l-iskola xi satejt li ta' tmur id-dutrina xi tmijiet tmur id-dar? Le, bej il-5 u l-10 kien ikun. Ta' billej? Eżatt. Għax imbagħad aħna kien ikonna. U x'in kont ikol? Le, konna niklu hemm
Konni kol qabel u wara u konna niklu jkollna tuck shop len għandu nixxu l-imbarazz minn hemmhekk. Tinġabar mal-familja tiegħek. Mhux hekk, mhux hekk. Mhux għalhekk qed ngħidlek li ngħidlek. Dik hija l-ħaġa vera li ma toġbokx. Mhux hekk. Illum li kbirt imdu ngħid bija dak iż-żmien m'għandu ngħidx bija. M'għandu ngħidx assolutament. Kont ngħid iktar nħu pjaċir ma' sħabi milli m'hommi u missieri. Mhux hekk. Fimt? U noqgħod nitħaq u nitbellaħ, fimt? Għax da ma konniex noqogħdu serji l-ħin kollu, fimt? Mbagħad il-kbar, għax mbagħad bdejn nikber, il-kbar kien ikollna l-laqgħa tal-kbar, tista' mis-7 tipo mis-7 sa 8 nimmaġina, nsejthom il-ħinijiet. U mbagħad wara terġa' flok imorru d-dar, le nibqgħu hemm nagħtu semna, pereżempju, xi ħaġa ħelwa ta' ġifieri nippreparaw l-istatwi u l-prasepji biex imbagħad intuhom rigal lit-tfal fil-miliet. Li din matul is-sena noqogħdu npittru, jien kont inħobb impitter u hekk, fimt, impittru l-istatwi biż-żeba nagħmluhom mill-ġips, mit-trab tagħmel statwa bil-forma, tagħmel prasepji u konna ngħadduha. Hobby kien, mhux kontx qed niddejjaq. Dik kienet prattikament. Ġieri tajt li l-affarijiet isbieħ kienu li kien post safe fejn il-valuri huma dawn il-valuri tradizzjonali li semmejt l-ewwel. Żgur, ċertament. Li ħadda inti u żammejthom u issa tgħaddihom. Eżatt, ġifieri jara kemm fadal tajjeb. Fimt? Ma kien hemm. Baqa' jidwi. U xi tħoss li huma daw il-valuri li kollok telenkahom li? Mhux daqshekk faċli mwiġiba. Tipo dak kollu li tajjeb fija, ħana jlek hekk. Tipo anka jekk xi ħadd jgħid li għamel hekk, jien naf fotti ma nfottix għax nħoss il-kuxjenza tniggiżni. Ġifieri ieħor forsi ma kellux l-istess formazzjoni tiegħi, allura m'għandux il-kuxjenza tnigżu. Tifhem? Allura dik diġà ħafna. X'kien hemm iktar illi tħoss li ħadd mill-mużew? Jew mill-esperjenza ġifieri. Ħadd l-imħabba lejn l-edukazzjoni u lejn it-tagħlim, lejn l-istudju, lejn il-kodba, dik naħseb ħatta minn hemm. Kienet xi ħaġa li kienu jippruvaw nislu fikom? Iva. Għax fl-aħħar mill-aħħar huwa post fejn teduka ruħek. Ħalija li spiritwalment, ma teduka ruħek ukoll f'aspetti oħrajn ukoll. Jien naf kienu konna lezzjonijiet ta' kif tpinġi tagħmel affarijiet, jien naf quizzes fuq suġġetti oħrajn qed tifhem konna eduka ruħi ukoll. Dik xaġa tajba, le? Ekkuwa. Jirma, kellek da sens ta' komunità, dil-kolleġjalità ma da' għadna niltaqgħu sal-lum, ġifieri, ma nagħmlu reunion u hekk. Mhux għadek parteċipi fil-mużew. Huma nies li speċa saru parti minn ħajtek daw. Ekku. Imbagħad dal-aħħar kien hemm grupp ta' nies illi xi darba kienu l-mużew mbagħad iżżewġu kellhom familja u għadna grupp ta' familji li xi darba kienu għandhom dil-ispiritwalità xi darba fit-tfulija, fimt? U niltaqgħu ġifieri. U minn dak il-grupp kemm hemm minnhom li baqgħu jemnu baqgħu. Kien hemm wieħed ma' ġembi, wieħed mill-ħbieb il-kbar, baqa' u saru superior ġenerali illum. Baqa' fil-mużew. U saru li jmexxi l-mużew tad-dinja fis-sens għax imxerret ma' diversi pajjiżi il-mużew mhux Malta biss, ma nafx tafx. Ija, naf. Ġifieri huwa superior ġenerali, kien jgħid ma' ġembi l-ħbieb. Nenu, fil-podcast ta' Nenu kellimna dwar il-fatt illi Dun George Preka irnexxielu jxerret dil-idea mal-irkejja. Kien rivoluzzjonarju apparti ġifri li xerreda, kien rivoluzzjonarju f'ħafna aspetti, xi ħaġa oħra li nammira fih. Per eżempju, illi beda iwassal biċċiet siltiet mill-Bibja bil-Malti lil-nies li mhumiex qassisin. Sa żmienu il-Bibja kienet possessjoni tal-qassis. Tifhem, ġimma tkunx fidejn in-nies komuni, il-lajċi jgħidulhom. X'ma jkunx fidejhom? Il-Bibja. Bħala ktieb? Bħala ktieb. Tajjeb, għax ħadd ma kien jaf jaqra bil-lingwa li bija kienet miktuba l-Bibja. Tifhem, imbagħad ra kif għamel biex jibda jitraduċi biċċiet u mbagħad ħabbeb ma' Sajdon li qeleb il-Bibja kollha l-Malti. All right? Li dik kienet xi ħaġa li qed tiddemokratizza il-Knisja tagħmilha tan-nies. Il-fatt li kien xi ħaġa ta' barra minn hawn li tajt lil nies normali jgħalmu huma, ukoll kienet rivoluzzjonarja fih dan il-Knisja, da qabad nies normali, is-soċi, ġifri l-membri li kienu ma kienux qassisin li u edukom biex huma jedukaw lin-nies. Xi ħaġa rivoluzzjonarja dik, qed tifhem. Li tiġbor it-tfal tal-irħula u flok tħallihom jilagħbu fit-triq tiġborhom u tallimhom. Affarijiet li kien jemmen fihom
kontemporanju tiegħu semmejni il-Manuel de Meck. Ekku. Ġifieri wkoll kien jemmen fl-istess ħaġa pratikament, imma ovvjament mhux sfumatura reliġjuża bħal ta' Don George ovvjament. Naħseb kienet epoka fejn jekk kollok ċertu perspettiva tibda tinduna li huwa importanti li b'xi mod inti tinvolvi ruħek fil-komunità billi taqqat in-nies naħseb milli nista' nifhem dik il-ħabta kien hemm ħafna faqar, ħafna ignoranza u dik kienet tagħmel in-nies vulnerabbli ħafna. U naħseb kien hemm dan l-impenn biex in-nies tarrafhom fuq il-kundizzjoni jew spiritwali jew intellettwali tagħhom. Eżatt. U tuża l-lingwa tagħhom, letteralment, il-Malti. Xi ħaġa li ma kienx issir. In-nies kienu jedukaw ruhom b'lingwi oħrajn. Il-professjonisti kienu jmorru ġ'universitajiet fi Sqallija l-eqreb tajjeb jew l-Italja. Imma dawn kienu nies li bdew ħallija li Manuel de Meck ma spiċċax tajjeb, imma daw kienu nies u Mikel għandhom vassal li qablu semmejnieh, kienu nies li bdew jemnu li titteduka l-żgħir pratikament u tiftaħlu moħħu. Sewa. U ovvjament ħassib minn ma jemminx din, anzi jaf kemm vera u kemm perikoluża u jipprova jostakolak. Mhux hekk. Tifhem il-Don George pereżempju kien hemm żmien fejn l-isqof kien ordna li jingħalqu l-mużewijiet għall-perjodu. Tipo minn Sokrates lem dejjem l-istess tema, le? Min jipprova jillumina jew jgħin il-ħsieb biex jitqies ta' periklu. Ekku. Tfulija li qattajt ħafna minnha fil-baħar. Għandi nota u jiena. Iva xkun qod Pembroke, u kont imur kuljum, sajf kollu baħar. U di b'xi mod ħarġet toħroġ anke fil-letteratura. Ġganti hija evidenti ħafna. Fil-bidu ġifieri jkun hemm dak l-inċident ta' żewġ teenagers li jmorru jomu. Dawel semmejt miġra l-ferħa qabel bdejna, dik kelli f'moħħi post li kienu marru, għax kien hemm xi inċident li darba ġara u spirani. U minn hemm mbagħad tispiċċa fuq il-gżira ta' Ġganti ġifieri l-baħar li belaħħa prattikament u ħada, imma b'xi mod waħda salvatu l-oħra le. Il-baħar li fl-aħħar jerġa' ikun protagonist fl-aħħar tal-ktieb. Il-baħar kien u għadni nħobbu ħafna, hija forsi l-ħarba tiegħi kif indunajt jiena nħobb naħrab jew permezz tal-letteratura jew permezz tal-baħar. Tifhem? Nidħol f'dinja oħra u kienet taffaxxinani u baqgħet taffaxxinani. X'kien il-faxxinu tal-baħar ma? Le ovvjament nilbes il-maskla biex nidħol f'dinja oħra, mhux noqgħodhom fil-wiċċ. Right? Jiena dejjem ħabbejt in-natura u dejjem rajt fuq il-ħut u fuq kollox li hemm fil-baħar u dak il-faxxinu. Kont tinżel bl-aqualungs jew? Le, dejjem b'nifsi. Dejjem bin-nifs. Ejja, dejjem bin-nifs. U hekk kellek din il-kapaċità li żomm in-nifs għal. Ejja ngħidu average. Average għal xi ħadd li. Eżatt, average għal xi ħadd li jodas, eżatt. Biex tkun tinżel arnit. Eżatt. Għalfejn l-arnit speċifikament? U għal-ħut ukoll, maħbib tiegħi kienu tipo aktar fissati u jisparaw hekk, arnit ma tispara xejn, sempliċement ikollok ganċ. U tixbida l-arnit. Amma l-kapaċità mhux di, kapaċità li tinduna li jedem. Sewa. Għax tant kemm għandha kamuflaġġ tajjeb. Inkredibbli kamuflaġġ tal-arnit. Inkredibbli. Illi bniedem ngħidu standard mhux se jinduna fejn qiegħda. Fimt u dik skoprejt fija illi qabel kon nara ħafna l-lum għandi nuċċali u maġġiri dik waqatni għanżin dal-aħħar. Imma qabel kon nara. Li tibda dak majna jek nagħmel kollhom. L-iktar ħaġa li kelli tajba qabel kon nara ħafna ġifieri jekk niskenja li ieħu tipo nkun naf fejn qegħdin u li kienet taffaxxinani u insomma kien hobby. Dik kienet mhux għax it-toma tal-arnita kien xi ħaġa li mhux daqshekk. jiġbek daqshekk, imma li minħabba il-kapacità ta' kamuflaġġ li għandha. Ġiri rajt kif tagħmel il-kamuflaġġ il-arnita? Biċ-ċelloli tal-ġilda li jinbidlu. Madonna, għandha xi erba' saffi ta' u f'temp ta' sekonda ġifieri. Ma f'temp ta' sekondi ġifieri kont qed nara video ta' arnita aw studju li jibdew jagħmlu fuq dil-arnita partikolari fejn dil-arnita f'temp ta' sija bidlet mhux il-kulur biss biddel, jitbiddel il-texture ukoll. Iva, definitely, yes. Ġifieri tkun ħdej l-outline jinbidel. Ġebla u tella ġisima u taħsibha il-ġebla bil-kulur tal-ġebla bl-sfumaturi.
Mbagħad timxi ftit u tmur dej il-korrel u tiġi qisha l-korrel. L-outline jiġi bumpy hekk fejn il-korrel pereżempju. Ovvjament jiena mbagħad iktar ma bdejt nikber bdejt nidħol fi kriżijiet anke ħabba qarnita, fimt, nibnajt imma tifhem nagħmel tajjeb, nagħmel ħażin. Sewa. U x'ikkonkludejt? U konkludejt dak iż-żmien li isma' flok ommi kienet mur tixtriha minn tal-ħut, qed inġibilha jimxej u qed nipprattika hobby dak iż-żmien, fimt, imma ovvjament imbagħad. Jiena naħseb li naqbel miegħek fl-aħħar mill-aħħar fis-sens li n-natura diki, fis-sens in-natura kif inhi f'din id-dinja hija li xi ħaġa għandu bidu u għandu tmiem. Mbagħad hemm elementi differenti fin-natura li jimponu tmiem fuq affarijiet oħra u dak huwa ċ-ċiklu tal-ħajja. U kultant il-qarnita kien imissa jiltaqa' ma' David Aloisio. Imma ovvjament ifhem mhux biex niskuża ruħi ta' imma hija sostenibbli ħaġa persuna waħda. Mhux qed titfa' dinamita. Dinamita u titfa' xi xbiek enormi li jaqbad dak kollu li jgħaddim il-bajja, pereżempju tifhem, dak taqbad ftit u titla' fim tuħu pjaċir bih. U mhux se tarmih se jintuża ħajjittiekel prattikament. Tifhem, insomma, dik hija storja. Ġieli kellek interazzjoni ma' Arnita li hekk iktar qrib ma' Octopus Teacher. Per eżempju, qed iġib li f'moħħi daw il-punti. Per eżempju, jiena għax kelli speċi ta' valuri, se tgħidli anke ħadd kien fuq valuri, kont dejjem nirraġunajt li Arnita żgħira tħallija tgħix. Sewa. Aw min, le, mod ġimiġi mis-sajz. Barbaru. Ejwa, ġib kollox, laqwa li għamel Toma fil-platt tal-ispagetti, pratikament. Sewa. Ġijien dejjem kont. Mbagħad hemm fażijiet fejn għal-ħabta ta' Marzu u April tkun qiegħda ġol bejta bil-bajt prattikament u jkollha mijiet jew eluf. Huwa perjodu ikraħ li taqbad Arnita mami, fimt? Li tkun qiegħda fuq il-bajt. Għax taf li ħadd estermina. Le, pereżempju dak hija xi ħaġa li jkun qod attent għalija. Li ma tagħmilix. ċertu perjodi, tifhem. Immaġini kellek intrajtu ma' Octopus Teacher. Iva. Ovvjament bidilli ħafna iktar u iktar. Le, jiena vera affaxxinat ħafna bil fuq Arnit kan għabdu. U hija sa konkludija. Fakket, u saw. Għax huma evolvew l-intelligenza tagħhom. Meta tara inti kif evolvit l-intelligenza sa ma waslet għalina. Speċa hemm din il-linja ċara li spiex ta' ħafna mill-intelligenza, jew l-intelligenza kif nafuha aħna daqshekk sofistikata, ġejja mill-kuntest soċjali ħafna minnu. Li inti f'kuntest soċjali trid tifhem ħafna kif ħadd interaġixxi u kif ħassolvi problemi dejjem iktar komplessi għax issa qegħdin ħafna, kif ħadd issorti għall-ġerarkija u dawn l-affarijiet. Però fis-cephalopods minn li jgħidu. Cephalopods. Is-cephalopods mumiex annimali soċjali u għasuma parti minn din il-linja minn din daw l-iskaluni ta' evoluzzjoni fej tispiċċa bina u ma jisom jaqbdu divergenza. Jisom alieni pratikament. Jisom alieni taħt il-bahar. Anka kif huma mqasmin neurons ta' ġisimhom. U ma jidir li għandhom neurons minn għalija. Daqs il-klib li xi half a billion xaġek. 500 million ġaġi. Pero il-bicċa kbira tagħhom huma fidejhom dal-qaħbeċ neurons. Ġiri anka l-intelligenza mqasma ma' ġismhom kollha, ġiri u ngħidu tal-aħħar għax isfen tal-qarnit. Ħafna nies ma jinteressahom probabbli. Ma nafx għax rajtu dan il-video tal-qarnit li tefgħu f'tank tal-akwarium ma' sharks. Iva. U billej jisparixxi xark, U billej jisparixxi xark. Li kienu qed jagħmlu il-sharks huma predators. Sewa, u l-qarnit flok kienu jgħodu jaħarbu, kienu ġifieri proactive ħafna. Tipo, they used to do preemptive murder. Da biex jgħodu jistennew għalla xark. Jitilgħu f'naqqa fil-oli fuq xi korri l-olja biex jistennew jgħaddi. Eżatt, u mbagħad jifgawh. Joħorġu u wieħed għalla sterminaw, meda u ġifiri. Imma kienu ġifiri systemic li mux biex jiklu, mux le għax jafu li dak predator u jew ħajoqtolni jew ħajkolli noħloq sistema fej ħan esterminaħ minn dan l-akwarium. U bat meta jgħoddu jiġru, da sekarnit. Da sekarnit. Mela,
Fejħa morru s-sajna, inti. Oliver Frigieri, bil-qarni tal-Oliver Frigieri. Semmejni ftit diġa. Inti tqisu ħafna, aħna kellna ġil kellna interazzjonijiet oħrajn apparti dan il-podcast taw bil-Messenger u hekk. U ħafna drabi tirreferi għalih bħala xi ħadd, bħala figura fil-letteratura li jispirak. Nibdew minn għalfejn. Mela, l-ewwel kuntatt miegħu bħala student l-università niftakru meta kien għadu tajjeb fl-ima sens għax imbagħad ħafna studenti wara ftakru ma tantx kien jgħid biex jitkellem ħabba l-Parkinson's u hekk ġifieri niftakru sew jiċċajta magħna, ikun imqareb le ġifieri mbagħad tidher ta' din l-imqarbizza tiegħu tidher fil-letteratura fi ktieb partikolari, fi ktieb ta' short stories, ta' novelli. Tajjeb, fil-Gżira ta' Parsi jikbru l-fjuri jismu. Hemmhekk ikun satiriku. L-unika moment fejn ikun satiriku fil-letteratura. Il-bqija dejjem ton serju. Sewa. U kibi ħafna u kważi pessimist ħafna. Kibi, x'ifisser kibi? Sed dejjaq ħafna, tifhem. U niftakru jiċċajta ħafna magħna, jikkritika ħafna s-soċjetà magħna, jikkritika l-politika, jikkritika l-Knisja fil-klassi, ġifieri. Fl-infazi ta' ħajtu di ġviet ngħidu. Jekk tittaħdimha qegħdin nitkellmu 1998. Sewa. Dawk is-snin tal-università. Imbagħad, ovvjament, imbagħad bqajt insegwi għax kien jaffaxxinani. Issa kien hemm min kien jiddejja, jisimgħu. Meta kien lettur. Għax kien jiddevja ħafna, ma kien jaffaxxinani meta jiddevja iktar. U meta jkun metaforiku ħafna u qed jitkellem il-metafori joħroġhom ġifieri spiritu pront u s-similitudnijiet. Ġifieri jekk jiena nagħmel kwarta naħseb li mill-aħjar similitudni joħroġlok sitta f'sentenza waqt li tikellmek. Qed dik kienet taffaxxinani. Ġifieri l-moħħ tiegħu għalija wieħed mill-ġenji illi jitfaċċaw wieħed kultant żmien. Oliver Frigieri, u għawet mill-ġenji li tipo fadal biex jitfaċċa xi ħadd ieħor naħseb ta' dik il-ġenjalità ta' moħħ. Imbagħad ma' żmien tgħid niskopri imbagħad fil-kotba, għandu ħafna kotba ta' kritika letterarja li jien ovvjament kelli nistudja u dawk differenti, dawk teorija, qed tifhem, imma mbagħad għandu dawn. Għandu dawn li qed insemmu li jaffaxxinaw nisallum. Mbagħad kont fortunat li fis-sillabu iddaħlu l-poeżiji tiegħu qed nieħu pjaċir nagħlimhom lill-istudenti, qed tifhem. Allura dak huwa t-traġitt meta ma bqajx student u tipo bdejt ngħix ħajti u hekk sorta bqajt niltaqa' miegħu. Sewa. Immur ngħidlu hello u minn hello tispiċċa xi siegħa u nofs. Għalfej kont tħossok miġbud li tmur ħdejh. Minni din ħassewha ħafna ex-studenti tiegħu u kien jinteressa ħafna ruħu fina anka wara li nitilqu. Kien joqgħod letteralment kull jum ġifieri bis-sajf kollox anke meta ħadd ieħor imur id-dar f'Awwissu u kien jipprova jibqa' l-ħin kollu fl-uffiċċju. Tal-Università. Iva. U kien jinteressa ruħu fina ġifieri tajdu nofs ta' kelma jkun irridek hemm mbagħad. U ġili jirrakkunta Alex Taylor li diġa jkun għal-omlok, u jkun neżel għal-omlok, ovvijament dawk l-istudenti kollha. U dejjem tina regal, kallu l-uffiċċju ġifieri mimli kaxex tal-kodba tiegħu, dejjem tina xi ktieb minn tiegħu. Tifhem u ġili tina l-istess ktieb ma jimpurtax. Isu qed issemmi ħafna attributi sbieħ. Il-fatt li kellu l-fakultà li jiċċajta kellu l-ħakma tal-kelma li kienet tagħmlu ta' intratteniment biex kelmu, pero wkoll tajt li kien qalb tajba, speċa jew qalb li ma xekux qalb tajba, ma li speċa għandu dan l-interess fil-proxmu, f'ħaddieħor. Speċjalment fl-istudenti. X'interess kien jieħu fl-istudenti imma fis-sens li pjuttost holistiku mhux l-istudju biss. Sewa. Anzi, darba niftakar mort kont għadni diħel, għatlu ser, għax ser konna najdu għahna u mux profs, għatlu ser, għatlu ma nafx fejr timmur, għalli li dawk l-affarijiet jina ma nifimx, issa kien head of department dak iż-żmien, suppost għandu jwiġibni, fimt, ta' tajmti ma nifimx dawk l-affarijiet, dak saqs il-segretar dak it-tip, fimt, ta' xu affarijiet ek prattiċi. Prattiċi ma jasaġġar. Le, dak it-tip fuq il-teorija okej, fuq il-metafora okej, imma mbagħad fejn jidħol daw l-affarijiet burokratiċi, amministrattivi, minkejja li suppostu kienet imexxi.
Naħseb u xorta ta' direzzjoni oħra li naħseb kienet jagħti mhux Eżatt. U kien direzzjoni amministrativa. Għaxxej ma kienet interessa. U jinteressaħ li ħana konna nkunu kuntenti li ma nistressjaw xirruħna bl-eżamijiet, għaxġieli kien hemm xi stejjer koroħ li lilu affettwawh mill-li smajt fej studenti ġifieri ħadwa bi kbira jinna fax m'għaddewx minn xi eżami, eċċetera, u kien ma jridniex jiġrilna hekk, pereżempju, qed tifhem. U bqajt bħal ħafna nies oħrajn f'kuntatt miegħu dan il-mod. Mela, minn dawn l-affarijiet kollha li semmejt dwaru, lim kienu l-iktar jew x'kienu l-iktar kontribuzzjonijiet importanti li tħoss li tagħna Oliver Friġġieri? Li dejjem immira li l-poplu jimmatura politikament, li jimmatura intellettwalment, li jiftaħ moħħu, tifhem li jkun kritiku li ma jibżax jitkellem kif għamelu bil-letteratura, per eżempju fil-Parlament Mike Brusciuri 1986, fejn ġi kritikat ħafna, jinnaf minn tof ħada kontri, għax ħali, għax ħaseb li kitbu għalih, tifhem ġifieri anka bħala kittieba itina talima illi m'għandniex għalfejn uqodu lura milli nisfidaw l-awtorità, nikkritikaw dak li skontna mhuwiex miexi tajjeb, qed tifhem dawk huma valuri li personalment tagħni Oliver Friġġieri u nixtieq inkabbarhom u nħaddimhom iktar. Jogħġbuk ħafna inti dal-karatteri li jippruvaw jifdu l-poplu kif jistgħu? Iva. Ħafna. Għalfejn taħseb? Beżempju kif għatlek issa qbad mal-ktieb għax kontili dejjem kollok dal-kodba ħoxnin li dejjem jistennew u issa qbad mal-ktieb ta' Montebello fuq Manuel Dimek li soltu kon noqgħod inqelleb, fimt issa tħanaqra minn 10 sa 10, tifhem? Għalfejn jista' jkun għax minn fej bdejt jien ħajti, bdejt tista' tgħid mill-qiegħnet, u allura dawn irrelata ħafna magħhom. Forsi għax jinkelli dat tip ta' valuri li tkellimna fuqhom allura għandi idea ta' issa forsi minix korrett, imma għandi idea ta' x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Jiffitjaw ħafna ma' kif kien jaħseb Oliver Friġġieri, pereżempju, għax ninduna minn dak kollu li jikteb prattikament. U allura jappellaw ħafna. Idejjaqna ħafna minn jipprova jfotti fis-soċjetà, jirritani ħafna, qed tifhem. Jinnaf per eżempju, qed naqra fuq Dimek, le affarijiet li minn jifhem f'Dimek, ġifieri jafhom. Le, Dimek meta wara perjodu dadda xi terz minn ħajtu fil-ħabs diħelu ħireġ prattikament. Wara li ħareġ mill-qabs ma għadx bi kwietu, tipo hija sal-ħabs għadda. Le, rrid iġib fl-inkwiet l-iktar bniedem korrot li kien hemm fil-ħabs id-direttur, ċertu Barbaro. Għandu anka kun jomu jaqbel mal. Kif kun u daw? U rriti pattilu tal-li kien daqshekk inġust dan ġifieri importanti li nkunu nafu għal-ħajja ta' Manuel Dimek, dan tant kemm kien korrott li kien jara kif jagħmel biex jeħles anke mill-priġunieri ġibhom fl-inkwiet jakkużhom b'affarijiet li m'għamlux u saħansitra itihom il-forka. Il-forka sempliċiment kienet hemmhekk, hemm għadha tista' tmur tara kordin, le? Ġifieri kien hemm wieħed partikolari li tant kemm ħassa Dimek li spiċċa mallaq da ħabba Barbaro illi qal ħampattilu kif noħroġ u kif ħareġ qabad ixandru mal-erba' tirjieħ, ħareġ gazzetta l-bandiera Maltija kollha informazzjoni fuq dak kollu li qed jiġri l-ħabs. Qed tifhem? Ġifieri huwa bniedem minn daw li m'għandux kwiet, irid il-gwerra ġusta. Tajjeb irrid kawża ġusta. Il-ġustizzja. Ejwa, irħin kollu jrid xi ħaġa ongoing, xi ħaġa għaddejja f'ħajtu illi b'xi mod tirranġa d-diżordni li hemm madwaru prattikament. Ifittex bilanċ. X'inhu ma l-iktar affarijiet Manuel Dimek ovvjament huwa figura li. U ħanajdlek di John fuq Manuel Dimek, għandi dispjaċir kbir jiena li jiġu quddiem l-istudenti fis-sixth form illi fis-sistema edukattiva ma jissemmix Manuel Dimek. U nista' ngħidlek għaliex ma jissemmix għax hemm il-biża' li jkun mudell ħażin għal uliedna. Tgħidli kif għamel tant affarijiet tajbin, imma darba Manuel Dimek kien għaxxaqa. Okay, kien qatel. U sieħbu. Però qabel ma emanċiparuhu. Definitely. Qabel mbagħad laqqat waħda l-ħabsew. Sieħbu li kien involut
Għax kellu 18, spiċċa malla, u ħellistax kellu 17, għax il-liġi ma tix li toqtol ta' il-fork għal xi ħadd. Ġifieri ġiet tajba għal pajjiżna li Manuel Dimek baqa' ħaj. Min fejn tiġiba di li r-raġuni li Manuel Dimek ma nagħmux fl-istoq. Hija inferenza, wasalt għalija waħdi. Hija inferenza. Wasalt għalija waħdi. Imma taħseb għax qatel? Jew għax taħseb li kien taħseb li għax qatel? Mela, għax moralment nagħtu eżempju ħażin lill-uliedna. Dan għamel l-ewwel parti ta' ħajtu mhux tortijaw, ovvjament, għax twilet f'dawk iċ-ċirkustanzi ħażina. Kellu father figure ħażin, ma kellhomx biżejjed xieklu, kumpanija ħażina ħafna, jiġġerra fit-toroq l-emmulaw, qed tifhem, u spiċċa insomma ġlieda bejt lieta wieħed mejjed. Jiena naħseb iktar li għax Dimek ġalek tikkonfronta l-psike Maltija fl-iktar partijiet koroħ tagħha. U kien, fil-sens jek qed taqrah, u kien frustrat ħafna, u kien frustrat ħafna bil-kolonizzaturi u bil-Knisja. Però kienu wkoll f'mumenti minnhom frustrat ħafna bl-injoranza tal-Maltin. Mhux hekk. Imma rrid jagħmel xi ħaġa, mhux rrid jagħmel xi ħaġa, u ġieli għajjarhom. U ġieli għajjarhom imma għamel xi ħaġa. Beda jeduka appena għalija fenomenu, ma tlekx li jitwiled ġenju kultant wieħed minnhom fenomenu. Tidħol il-litterat il-ħabs u toħroġ taf ma nafx kemm il-lingwa jekk nirriċerkaw. Kien jaf ma xi ħamsa kien jaf. Le, dawk li kien jgħallem kien jaf iktar. Kien jaf iktar, jallu xi 12. Fimt imma ħareġ imbagħad jagħmel il-evening classes, jgħallem il-lingwi, qed tifhem. Da ġenju, ġen dawk il-lingwi kollha minn il-litterat. Da sempliċiment esponewh għall-edukazzjoni, għall-kodba, naqa' kodba li kien hemm il-librerija. By the way, bis-saħħa tal-Knisja, għax il-chaplain tal-ħabs esponi għall-edukazzjoni, kien hemm Malti u chaplain Irish, chaplain min-naħa tal jew Ingliż, anyway. Edukaw fenomenu, ġifieri da beda bil-miżerja minn qattil biex spiċċa edukatur. Qed tifhem? U teddida kbira jitwemmnu għal powers enormi ta' fuqu. Le rawh bħala teddida dan naqa' ta' individwu li għal tikka ma spiċċax malla ta' 17-il sena da, ġifieri. Mbagħad nafu the sad ending tiegħu le Mormi, l-Eġittu, ma nafux fejn u U mux l-ewel l-Eġittu, l-ewel kien band oħra u mbagħad meta l-Imperu Ingliż beda jiġkien resquh. Ok, ma naqas. Nsejt fej batuh l-eżiljaħ l-ewel post u mbagħad fl-aħħar miet l-Eġittu. Fej kien muraħ Ġwan Mamo. Meħdi tal-ħabs hija interessanti ħafna, jiena għamilt snin ninżel il-ħabs nagħmel volontarjat hemmhekk u li kont ninduna li kien hemm uħud minnhom li l-enerġija li jkollhom f'moħħhom u għax inti biex tkun bħal Manuel Dimek trid tkun risk taker, ġifieri jalla bibek xkora. U fil-ħabs issiba dik. Fil-ħabs issiba. Il-problema li jsibu. Tipo m'għandekx titlef iktar. Mux għax, li jkunu n-nies li d-dispozizjoni tagħhom ikunu risk takers. Issa li kieku dawk it-tip ta' risk takers ma ġew ximraw ma f'ambjenti fejn l-inċentivi kien li tmexxi droga jew li ssawwat u jkollok father figure sura mhux bħalma kellu Dimek u ħafna min-nies li ħafna miż-żgħażagħ li qegħdin il-ħabs. Li kieku dik il-kapacità li inti tuħu riskju u dik il-kapacità li taħseb u li minn ħsib tagħmel azzjoni li kieku dik tiġi channeled f'conduits li waslu għal affarijiet li s-soċjetà tibbenifika minnhom tispiċċa b'Manuel Dimek. Sewa. Però l-problema hija li ħafna drabi u meta tħares li d-data tal-ħabs hija vera evidenti u hija oxxenità li għadna ma bdejniex nagħmlu xi ħaġa dwarha li ħafna bil-ħabsin jidher li xi 70% tan-nies li qegħdin il-ħabs ġejjin minn generational criminality. Generational criminality. Ma qed intiret. U nafuha, dal-fenomenu nafuh. X'qed nagħmlu dwarha? Għax dawn huma nies illi jiena ċert, ġiri inkon nagħmel, jiena meta kont ninsel il-ħabs u kont tallimthom kif jirrimaw
u kont intihom il-kodba biex jaqraw. Ma kienx hemm ġurnata, jiena kelli relazzjoni tajba ħafna mal-ħabs, għalhekk kont spontanjament ngħid ħammur sal-ħabs. Ma kienx hemm ġurnata li ma kontx nidħol il-ħabs, niftaħ il-bib il-kanċell il-kbira, il-bib l-oħxon, it-tieni wieħed, u ma nismax il-hip hop ġej. Kienu il-ħin kollu, ġifieri kull minuta li kien ikollhom ċans, apparti meta jgħidu jordu, meta jgħidu jiklu, daw kienu it-tip ta' nies li jiffissaw fuq idea. U l-entrepreneurs dawk huma ta' bro. In-nies li huma revoluzzjonari u n-nies li huma politiċi li jbidlu sistema dawk huma ta' bro. Id-differenza hija li l-incentive structure għal dawn in-nies twassalhom biex jagħmlu affarijiet li huma ħażin għas-soċjetà u b'konsegwenza jispiċċaw fejdi. Imma Manuel Demek case in point. Ġejn ma tistax kun paċoċċu għanna u toħodha kontra l-Ingliżi u toħodha kontra l-isqof qed ikollok kukki kbar. X'inhu ma l-affarijiet li hekk l-iktar taħseb li kienu importanti ta' Manuel Demek? Milli qrajt issa ta' Montebello minn dan nofs ktieb. Ifimni, del-grinta li qed titkellem fuqha ġifieri ammirevoli li l-enerġija li kellu anke l-fatt li ħin kollu ħanoħroġ ktieb, ħanoħroġ gazzetta bit-Taljan, ħanoħroġ gazzetta bl-Ingliż, gazzetta kull lingwa, u mbagħad kien jibda ħafna proġetti wieqaf ma jagħmilhomx, ħanibda proġetti oħrajn isbaħ, fimt ġifieri ħin kollu nlaqqa n-nies, nallem in-nies. Nejn l-lommi, by the way, kien jgħin l-lommu da bil-flus, un bat meta beda jaqla l-flus. B'mod leċitu, għax by the way, dan dejjem għala l-flus sa' kem daħal il-ħabs, bis-serq. Tajjeb, un bat għal daqsek ħanibdel ħajti u ħanuża l-erf tijaj ġi dik sabiħa u ammirevoli. Issa dan ma kellux kif edin najdu tfulija sura ta' nis, imma għarax power, biex ġivi għalek nammiraħ. Ġifiri, ħattijor kif ettajt inti, ġenerazzjoni twellet l-oħra u nibqaw għaddejjin f'din il-katina interminabli, ma dan għalle, għan waqqaf, ħanibdel ħajti u ħanibdel in-nazzjon, il-ħolma. Tajjeb, u ħan ikkonvinċil ta' madwari li rridu mmexxu aħna l-pajjiżna u rridu nużaw il-lingwa Maltija biex nedukaw ruħna. Saħan sitra kien jemmen li kull suġġett għandek titalmu bil-Malti, di qas wasalna li aħna 2024, anzi, sejrin naħa l-oħra. Anke għal-lingwi l-oħrajn tal-limon bil-Malti. U fil-fatt kien hemm xi studenti tiegħu kbar ta' adulti kienu jgħidu miegħu irnexxilna nitalmu il-lingwi kif nikdbu, it-Taljan u l-Ingliż u xi lingwi oħrajn. Qed tifhem għax kien jallimhomna jispjega bil-Malti kif għandek tagħmel l-affarijiet. Ġifieri kien dal-moħħ miftuħ avangard ħafna, biex ma ngħidlekx avangard iktar minn 2024, fim moħħu kienet jiġri. Imma ovvjament meta tkun daqshekk moħħ kbir ħassib minn ma jifmekx, kif sab Kristu wara kollox u spiċċa fuq is-salib u Manuel Demek spiċċa fuq is-salib. Mod ieħor. Xi ħaġa li qed nesplora naqra fuq Demek hija l-idea li xi punt fil-karriera ta' Mintoff jittimbraħ soċjalist il-da. U l-lum tħaddidna naqra dwar di. U għatem naħseb li kellu xi ħsibijiet li jistaw jappartienu għax-xelluk. Ma naħsibx li l-idea ta' Manuel Demek kienu interament ta' xelluk. U naħseb dik iktar u iktar nara li hija bravura, li hu kellu din il-kapaċità li minkejja għax dak kien jaqra ħafna, li minkejja li speċa hu kien jarbel ħafna ideoloġiji differenti u possibilitajiet differenti u sistemi politiċi differenti. Xorta kellu din il-kapaċità li il-politika tiegħu tkun fuq spettru. Bħalma konnet ngħidu pereżempju l-idea tan-nazzjon bħalma bdejna fuq il-Messenger. Biex għajja dik hija idea tal-lemin. Meta titkellem fuq patriotizmu, nazzjonaliżmu, biex ix-xelluk jibda jiġi naqra uneasy. U tifhimhom għax mbagħad fit-20th century dak wassal għal ġingoiżmu, għal nazzizmu, għal faxxiżmu, affarijiet hekk. Għax jiena nemmen li too much of anything is problematic. Li huwa interessanti wkoll fuq li rajt sejt li mktib kontet nara. Imma u għed mill-iktar ħassieba speċa li
influenzaħ kien John Stuart Mill. Ma nafx intix famil djari ta' maċħol ta' John Stuart Mill. Issemma fil-ktib, fil-fatt. U jissemma fil-ktib. Jidir li U John Stuart Mill, l-iktar xogħol li huwa famuż ta' John Stuart Mill huwa mill-kitba On Liberty minn għalija. Li On Liberty kienet l-iktar biex John Stuart Mill kien a classic liberal. Sewa, mux liberal kif nifmuħ illum il-ġurnata, ma daw li kienu ħadu l-ħarġu bil-wigs, jisfidaw il-rewek. U On Liberty ħafna minna spiċċat fis-sisin ta' dak l-Amerikani jissejħu libertarianism. Sewa, fejn inti tkun attent ħafna kemm tagħti awwal l-istat, għax l-istat jista' jikber b'tali mod illi jgħattan l-individu. Ġveri Stuart Mill kien jgħati ħafna iktar l-individu milli il-kollettiv. Li again, idea li hija pjuttost meqjusa tal-lemin milli tax-xelluk. Imma mod ovvjament kellu din il-kilba kbira, din is-sejħa kbira biex jgħin lill-vulnerabbli. Ġveri huwa ħafna iktar idiosinkratiku, ma ovvjament minn tof dak iż-żmien kien jaqbillu jgħid dak soċjalist, u speċa bqajna b'din idea. Jidher li huwa mill-monument kien jidher li minn tof. Jista' jkun jekk minn li jaqrajta x'imkien. Jista' jkun probabbli kien jidentifika ħafna miegħu minn tof. Mhux hekk. Dik hija l-verità. Apparti li kultant inħoss li l-idea il-kelma soċjaliżmu ma nużawx sew. Fis-sens soċjaliżmu hija sistema ekonomika fejn tagħti kemm jista' jkun riżorsi u flus lill-istat biex imbagħad l-istat jassenja kif iridu. Tipo fi żmien Manuel Demek l-istat kien għal fajnejh korrott mawx. L-ħaġa li kien ħajtih iktar riżorsi biex iktar għandna biex ta' so, ismani, għandi xi mistoqsijiet minn il-Patreons, trid tuġibhom jew? Iva. Mela. Trid tagħmel fact check round? Jow kafe bizzejiet. Dit kafe jħorju. Tajjeb. Iva? Iva. Espresso għol, għall-ewel. Għara x'nervi għandax qabbadni għatamel 10 cents xo l-oħra. Ħamur sa' toilet ma' nawkwa. Male, pawza. Dive into a simple health check, body mass index and more for just $19.99. Browns. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem il-Apex Media. Mela merħba lura, insomma aħna għadna daqxej ta' rekreazzjoni, għamilna pawza għalina. Fakkar, ta' di l-lumma David Alosio li kiteb dan il-ktib ġganti li jena qrajt parti sostanzjali minnu fi preparamenti għal dan il-podcast u għandu lingwa, l-użu tal-lingwa huwa tajjeb ħafna, interessanti ħafna ċertu termini li ġew użati, però aktar minn hekk biex aktar jinteressani fil-verità l-istorja kif ġiet inwasla u l-istorja ġiet inwasla b'mod divertenti ħafna li jingaġġa l-daqstant. Natella maħalla sar-reklam. Ikolkom xaħt insomma għaddu sant wieħed mill-liprem wieħed tal-kodba biex tiksbu ukoll il-kopja tagħkom. Mela, qabel ma ngħaddu għandna xi mela ħanagħmel naqra elenku tal-affarijiet li se jiġru issa. Għandna lil Adele tagħmel il-fact check round. Int kellek xi osservazzjoni dwar George Orwell u minn hemmhekk se ngħaddu għal patruni jistaqsu. Mela, ħamorna għallura. Ma nafx fejn il-ġingli hija Girl from Ipanema. Il-fact check jgħalli fejn qiegħda Ipanema x'm'għandix idea. Issa ngħidlek imma. Thank you. Mela, ħammur lura l-octopus fej soqsejtni kemm għandhom neurons u għandhom 500 million neurons, a number more typical of vertebrates such as dogs. Octopus have the largest nervous systems among invertebrates. Saqsejtni Manuel Demek fej
id-deportaw qabel l-Eġittu u kien żqallija. Sewa. Skont artiklu ta' Times of Malta u semmejna wkoll intergenerational crime. Essa ġdejta reliable ma nistax insib bħalissa. U le ma tajjin ta' alright. Nafdawa. Però artiklu interessanti li ħareġ fi 2016 fej kien hemm studju ta' Dr. Formosa Paċ u the data gathered by Dr. Formosa Paċ shows that there is a continuation of crime from one generation to another. The study concluded that we have a unique situation in Malta whereby co-offending between parents and children is quite commonly local, unlike in other countries. Quite common locally. Sorry, quite common locally. Another phenomenon is that of spouses who embark on illicit behavior jointly, which is another common occurrence in Malta. A bit of Bonnie and Clyde syndrome, maybe. Skont Andrew Azzopardi. Tajjeb, għandek iktar fatti għalina? Lista daqsik. Għatajli fejni Panema. Ejwa, għansifu. Għadda, sanidlek. Tajjeb, mela, kon se tagħmel xi osservazzjoni dwar Orwell? Kon ħanajdlek ħafna affarijiet tar-realtà tista' ssibhom fil-letteratura, fis-sens kif ngħidu l-istorja tirrepeti ruha. Ġifieri ġa kitbu dwarhom daw is-sitwazzjonijiet preżenti ġa kitbu dwarhom fil-passat u preżentawhom b'mod fantastiku fis-sens li jiena George Orwell tagħna allegorija kulħadd jaf li mi tajjeb din mill-farm. L-isfortunatament nibqgħu narawha tirrepeti ruha. Prattikament għandek din l-idea li jirribellaw kontra l-farmer, kontra dak li uħsibhom, u mbagħad jieħdu over il-ħnieżer u l-ħnieżer jagħmlu għar mill-farmer prattikament u din l-istorja tirrepeti ruha. U hemm 1984 ukoll ta' George Orwell. Fan ta' George Orwell inti? Iva, daw jaffaxxinawni. Daw li irridu jwaslulek ir-realtà b'mod fantastiku jaħarbu f'dinja oħra, jħolqulek dinja oħra, istorja tal-annimali li t-tfal forsi jistgħu jarawha bħala storja tal-annimali jiqfu hemm, imma ovvjament iktar ma timmatur aktar tista' tifhem x'hemm taħta. Jonathan Swift għamel l-istess, Gulliver's Travels pereżempju. Taf li għaddak għatma rajtu Gulliver's Travels? Nissuġġerilek taqraħ għax meta kbirtu rajtu mill-ġdid tinduna li l-ewwel net nafu biżbiċċa, nafu tal-Lilliput pereżempju, fimtu marf ħafna postijiet differenti. Pereżempju marf post fejn imexxu żwiemel u l-bnedmin huma sottomessi għalihom, pereżempju, fimt? Jew f'post fejn hemm dawn isom dinjiet sospiżi flajru hekk isom bliet flajru li kollha huma dinjiet għalihom, insomma nissuġġerek taqrah. U hemm diversi, it-tema ċentrali ta' Gulliver's Travels x'inhi? Ifimni, aktar huwa aspirat mill-kolonjaliżmu Ingliż. Tajjeb huwa kritika għalkemm kienu jaħsbu li huma kbar u jikkolonizzaw lil min hu iżgħar minnhom, qed tifhem, u hemm din l-idea tal-ġgant u mbagħad kulħadd żgħir pereżempju, ġifieri probabbli kien kritika b'mod allegoriku ġifieri l-istess bħal George Orwell, mod sabiħ. U l-ewwel rid nagħmel dal-punt anke meta semmejna il-li ta' ħażajr, xi drabi il-kittieb ikun jixtieq jgħid ċertu affarijiet, imma ma jistax jgħidu b'mod apert għax ovvjament jiġi fl-inkwiet. Allura jinqeda bid-dinja letterarja, bil-fantażija, bil-ħolqien ta' dinja immaġinattiva biex iwassal dak li jrid jgħid imma jevita li jiġi fl-inkwiet. Tifhem? Jiġifieri l-li ta' ħażajr aktarx illi kienu sentimenti li ħass Ġużellu l-Mercer fi żmien illi mhux biss ġifieri sentimenti politiċi din ngħidu ta' anke fejn tidħol reliġjon, fejn tidħol fidi. Imma kien diffiċli biex tesprimihom, tajjeb, qegħdin nitkellmu 1938, tajjeb, biex tesprimi li inti għandek kriżi li ma temmen iktar bl-affarijiet bit-talim tal-Knisja, u ġieli l-kittieb joħroġhom permezz tal-karattru. Ġifieri dak li forsi b'mod apert ma tistax tajdu bil-karattri li toħloq. U jekk xi ħadd jakkużak isma' x'qed tajt ċaru każ inti tgħidlu le dak huwa l-karattru jaħsibek mhux jien. Fimt? Ġifieri huwa b'mod safe anke llum il-ġurnata ngħidulhom l-istudenti dak li tħossu tistgħu toħorġuh anke permezz tal-poeżija, li hija permezz ta' storja.
Għandha dik il-funzjoni sabiħa l-letteratura. X'isima Claire għandha ktibek fuq Castello. Castello, ekku. Fuq dik dik li tkun tikteb daw l-istejjer fit-tizzi ma li jkunu sperati bil-ġrajiet ta' xorta storja ġo storja dik tiġi. Ma fottix il-tmim tiegħu. Mela, ok. Fu dik l-osservazzjoni ngħaddu issa għal Patruni jistaqsu. Mela, Ipanema, by the way, is a neighborhood located in the south zone of the city of Rio de Janeiro, Brazil. Wow, okay. Tikberu titgħallem. Il-ħajja ġojjuża meta jaqalek il-mobile u ma jinkisirx. Grazzi għal Quick Fix li jipprovdu daw l-screen protectors li huma fenomenali. Tista' tibatuhomlhom, ibatulek lura, nselli ħafna lihom minn hawnhekk. Invincibile! Tlaqna issa għal patruni jistaqsu. Gentlemen miġjuba mill-ħbib tagħna ta' Quick Fix. Clio Zarp jistaqsi. Meta titla l-Italja tħoss li għandek tikol aġin kull-jum għal xi ġimagħtej? Random nafu l-Clio Zarp. Da trabbejna flimkien il-primarja. Kenna avventura, kenna għallim li jħobna għamil stramberija, għallum naħseb għastadilum il-moħħu li għallim jgħamela. Għabat ftit minna għallinna tlaqna l-Italja fis-sajf. U għabat karozza morna Overland. Għallim ta' tal-primarja, tal-year 5, year 6, fimt? U għabat il-favoriti tijaw, mux suppost għamela bħala għallim il-favoriti, fimt? Inti le. Alla jaħfirlu. By the way, dan kien fakkarni fih Cleo kien għallim li fil-year 6 kien ispirani biex insir teacher, pratikament. Għalxiex? Għax kien dedikat, kien perfett fajnejna, fimt? Ħassejtni tant tajjeb miegħu li anka il-marki tiegħi jisplodew fis-suġġetti. Fimt? U mort boost. Mux kienet iktikom ħafna marki tajbin u kontu tħossukom tajjeb. Speċa bil-kontra. Ħanajdlek kemm mhux veru dan, għax imbagħad tant kemm kelli boost u fiduċja fija nnifsi ara naqra għallim kemm jagħmel effett fuq l-istudenti. Li mort diġeja għala Franco de Bono, di jemma memx tamel. Mort ħabtor ta' Cleo Zarp. Mort fil-Form 1 u tant kem kont qed inħoss nisew li qatt ma reġġaġġat f'ħajti ta' li kont mort tajjeb kollox fil-Form 1. Qed nikkompeti issa ma' l-form kollu. Li ċejo kien hemm A, B, C, di klassijiet ma jifqat E, F, G, H. U kont ġejt first in Form 1. Till-ostra. First in Form 1 fiex? Fil-suġġetti, fimt? Overall? Overall, U zgur natribuja dal-għallim tal-year 6. Zammejta, din il- Definitely not, le. Le, mbatt dejn insila li dejn nizel. U xid diswadik mill-li tkompli fuq din il-midja? Ma nafx, mbatt dejt nisviluppa u nikun distracted u għek, fimt, u ma nikkonċentrax fuq l-studio l-ħin kollu, għetti fem. U fuq l-ġin sa tajdilna? U le, dan, un-bat miskin s-ser issa. U mortu miegħu ġiri dan. Morna miegħu għamilna xi ġimgħa u nofs jew kemm domna niklu għaġin kuljum, tant li mbagħad ma flaħx iktar u konna nagħmlu ħofra mal-art u narmu l-għaġin u nattuha. Insomma di Cleo, insomma, għala xi ħaġa mill-passat. Insellimlu Cleo. Adel, x'nistgħu nbidlu fis-sistema edukattiva biex inqarbu l-istudenti mal-letteratura u żbuħija tagħha. Qed timplika żewġ affarijiet hemmhekk loaded question. One hija li għandna nqarbu l-istudenti mal-letteratura u tu li hija sabiħa. Imma naċċettaw il-biases ta' Adel. Iva, bħala Adel ħafna nies jaħsbu bħalek ta' fis-sens nifhem bias tiegħek. Ifimni, ma appena iddaħħal ktieb għall-eżami diġà ikkundannajtu, tifhem? Imma ejja ma nkunux daqshekk negattivi. Ħafna drabi qed tingħata anke l-opportunità l-għalliema u l-istudenti flimkien jażlu anke huma li ma letteratura ħajstudjaw dil flessibilità li fi żmienna ma kienx hemm. Qed tifhem? Imma nerġa' ngħid il-fatt li ħajjiġu assessed da matul is-sena u fl-aħħar tas-sena dik toħloq stress
u sfortunatament forsi dbiet il-gost. Ħafna drabi ġili matul il-karriera tiegħi tal-limi konna dal-kummenti bħal dejjem ta' dwejja letteratura littuna anka tal-Ingliż ta' jgħiduha u dejjem depressiva. Qed tifhem, ġifieri anka l-għażla ta' x'intuhom forsi noqogħdu attenti li intuhom varjetà. Għal ma tkun Giuseppe Stanio, per eżempju. Per eżempju, tifhem, fis-sixth form ntuhom għax aħna ntuhom il-kritika letterarja u ntuhom li rridu. Tifhem? L-għażla tagħkom. L-għażla tagħna għax fl-aħħar mill-aħħar fl-eżami hija ansin ma jafux se joħroġ, għal nipprattikaw għadni kif għamilt konvenzjoni silta minn imbitta kuljum ta' Giuseppe Stanio. Dak iktar wieħed deprimenti imbitta kuljum istija. U ma silta minnu ta' ġifieri. L-imbiċċa. Minnom imur il-monti ma' ommu u jiltaqa ma' mara miż-żewġa li kellu effer magħha u kienu dom kif ħassru u jiltaqa kombinazzjoni magħha u mar-raġel u ma jkunux jafu kif ħajġibu ruhom dik il-biċċa kombinazzjoni għandna. Li tkun divertenti u koll letteratura jina nemmen ħafna kif indunajtu li tejnek taħrab f'dinja oħra li hija ċitanti fija nifisa, memx għalfej fl-opinjoni tiegħi ta' żgur mhux kulħadd jaqbel miegħi, anzi maġġoranza le, imma memx għalfejn nkunu ħafna realistiċi u nitkellmu fuq il-problemi u fuq il-prostituzzjoni u fuq id-droga u fuq id-depression u s-suwiċidju, memx għalfejn ħin kollu dawk it-temi tar-romanzi fl-opinjoni tiegħi. Anzi, l-letteratura servi għalija bħala kettib biex naħrab mill-ikraħ u għal-qarrej biex ukoll miegħi jidħol f'din oħra. Li xorta tista' tittekilja titratta temi kurrenti kif provajt nagħmel jiena, imma mingħajr ma tkun daqshekk depressiv prattikament. Qed tifhem? Ġifieri ma nafx. Imma kif nagħmluha? Nagħmluha billi wan isa qed tgħid tingħażel letteratura li mhux neċessarjament tkun daqshekk gravi u serja u peżanti. Step 1. U step 2 u koll li ninstigawhom ngħidulhom biex huma wkoll jibdew jiktbuha dit tip ta' letteratura. Tifhem mhux ġifieri mhux jirċievu biss imma jagħtu xi ħaġa jipparteċipaw fil-proċess. Kombinazzjoni llum skoprejt li Trevor Zara xi ħadd ieħor li nammira ħafna mhux l-Oliver Frigieri biss, Trevor Zara ħareġ ktieb jekk tfittxuh Facebook post right jien tal-Merlin illi ktieb dwar jgħin it-tfal naħseb għal-primarja kif tikteb storja. Ġifieri laqwa bniedem li jaf jikteb l-istejjer f'Malta li huwa Trevor Zara. Qed jgħallem li tfal jiktbu storji huma. Ġifieri dik huwa eżatt Adele naħseb x'tixtieq tisma' prattikament. U x'nixtieq li kelli meta kont jien student tal-primarja. U x'jallimhom iġi, inti rajtu dal-tip? Le xejn, rajt riklam. Sirt naf bih eżatt qabel ġejtaw, ġifieri ma nafx sibtuh jew tafu x'jismu, jien naf ikteb storja ma nafx jismu xi. Letteratura oħra Maltija, mhux Maltija eżatt divertenti, translations ta' dak ta' Camilleri, ta' Andre Camilleri. Ta' Andre Camilleri, Ta' detective li għamlet Antoinette Borch. Antoinette Borch, inselmela minn hawnhekk. Il-forma tal-ilma. Li għalija żgur kellu jkun jismu is-sura tal-ilma, imma għajr dik il-kritika, l-bqija vera ħad gost naqra. John, is-sura tal-ilma għandek ċans li llum ġenerazzjoni tal-lum ma jafux il-kelma sura. Nalmujlhom. Where did titgħallem xi. Le għax ġo titlu ifhimni naqa' perikoluża għax dak li jkun jgħidlek x'inhu allura. Jista' jkun ħadu spex ta' ma nafx, bro. U mit-Taljan ħallew għala Taljana u xek jismu. Jista' jkun ukoll forsi kien hemm dik ix-xewqa li jibqgħux. Għax għal min ma jafx Andre Camilleri huwa fil-fatt kittib sqalli. Ekku sqalli u jikteb anka bid-dialett. Imma li huwa wkoll estremament affaxxinanti huwa li inti taqra dan dil-kidba li hija mexxejja ħafna u hija divertenti ħafna u hija riskjuża ħafna u mbagħad tiltaqa' ma' Antoinette Borch li hija vera mara perbene spiex. U l-fatt li nixtieq tikteb l-irġiel biex ta' tibda vera tidentifika ma' daw l-irġiel u daw l-irġiel imqarbin tas-soċjetà u tajt daw nafu mill daw. Mbagħad tiltaqa' ma' Antoinette Borch. Vera ħelwa dik vera esperjenza ħelwa. U issa għandek ktieb. Ħireġ del-waqt fuq kif tnislet il-lingwa Maltija. M'għandix maħħa għamletu mal-Merlin. Insomma, fl-episodju li missa għadda nipprova niftakar
naġġornakom x'ismu dak ikteb ukoll. Mela, il-mistoqsija li misġeja minnant Sean Fenech. Isma' di għalfejn aċċettaw li Fenech li huwa kunjom Malti jiġi spellut b'regoli lingwistiċi Taljani. U għalfejn aċċettaw li l-kunjomijiet kollha bla tikek fejn hemm il-ġ u ċ, borġ ġebel, borg. Fimt għax meta konna taħt l-Ingliżi kienu inputed dan il-mod għax ma kienx hemm litri Maltin fil-keyboards u baqgħu hekk ma żmienu. U ma ġeddej dik ir-raġuni ġifieri? Mhux hekk. Saftit żmien ilu laqqas tittikka jekk inti jismek George ma jkollok fuq il-ġi u l-ġi, ġifieri da kienu rranġawhom ftit ilu. Tifhem? Daqsxejn puerili u tadda ir-raġuni ma dik. Imma Fenech bl-Ingliż Fenech tiġi. U hija okej, CH ġejna la bibna insomma. Intet li temmen li l-rwol tal-letteratura. U biex ma tkunx rebitu, biex tkun naqa differenti minn Fenech, probabbilment. Ma għandek butiġiġ. No hija, laqas mhux tiġiġ. Mhux kuljum mhux tiġiġ. Butiġiġ nasab tiġi il-missier tat-tiġiġ. Jew dak li kien irabbi t-tiġiġ. Il-missier f'dak. Bu qabel il-laqam. Bu minna mhux mill-arbi ġejja abu, missier minn għalija, ma nafx. Niventa naqra oħra wkoll. Mela, intet li temmen li l-rwol tal-letteratura huwa biex tikkumenta fuq il-politika jew il-ġrajiet kurrenti. Jew soċjali ngħidu. Jew soċjali. Okay. Taħseb li l-letteratura Maltija qed tilħaq dan lan? Naħseb li tista' tagħmel ħafna iktar. Jiena inkluż ta' ġifieri mhux nikkritika l-ħadd, nikkritika anke lili nnifsi. Iva u le fis-sens li meta tikkummenta fuq is-soċjetà permezz tal-letteratura ejja tilħaq dan lan, imma jekk trid attak dirett jinnaf kontra l-partiġjaniżmu kif għamel semmina l-poeżiji diretti, le naħseb qed jonsu dawk. Riċentament Bernard Borch għamel dal-aċċen li l-akademiċi mhumiex iġorru l-pis tagħhom. Bernard Grek? Il-mexej tal-PN. Għax inti l-Borch naħseb. Bernard Borch għad? Sejrin tajjeb. Ma nafx hekk smajtek. Ħaneħdu sondaġġ minn hemm barra, kulħadd qed jgħid iva. Ok, smajt tajjeb. Li għax sift li minnex ġurnat mal-mexej. Le, għax nasab Bernard Grek u Alex Borch għamlu baby. U għed Bernard Borch li jissa timexxi. Emma l-literazzjoni tal-B sabiħa, Bernard Borch, ok. Sonikament għamel iktar sens. Sa b-G, ma żewġ plosives wara xursin naqa hip-hop u Bernard Borch. Mela, assolutament ma, insomma, Bernard Grek. Zommu mal-punt, min. Bernard Grek għamel speċa din l-osservazzjoni, imma aktar minn osservazzjoni speċa għet jimputa l-akademiċi biex iġorru l-pis tagħhom fis-soċjetà. Ma raxajtux. Jgħamel din l-istarija li speċa jgħid li jisma fejnhom l-akademiċi qed jiġu daw l-affarijiet kollha fil-pajjiż u maħna nismaw xejn mill-akademiċi. Ma nafx għandek xi osservazzjoni dwar. Jinnaf akademiċi, jinnaf Andrew Azzopardi akademiku u jitkellem ħafna, per eżempju. Imma hemm oħrajn li qegħdin komdi u ma jitkellmux, ġifri għandu punt. Nħossa dik, illi tipo għandek nis komdi sa mhux jaħlu akademiċi biss. Jien nosservadin. Imma l-akademija inħoss jiena. Il-ġor responsabilità. L-intelligenza tal-pajis. Jekk mhux se timanċa pana intellettwalment l-intelligenzja. Jien naf Antonio Sgarbi, per eżempju, ħal Italja. Ejwa, mela, nħossa. Dak wieħed minn dawk in-nies li jdejjaq li kull mandi ma nħobbu fl-istess ħin. Azza kemm huwa antipatku intelligenti. Kritiku tal-arti u kol daku. Bnidem li għandu stra l-sfond tijaw. Iva nemmina għandu puntu. Miktar ma jkonna silenzju, miktar ħazinu. U dak li jkun jammel kuraċ, jekk ugrem ħatti għoret jitkellem u kol. Li jitkellem u kol, għattifem. Li użgur li speċa ġejna fej epoka fej sirna ħafna iktar individualisti. U kittiba tiġu f'moħħi, kittiba politiċi, jinnaf Alfred Sant, per eżempju, Alfred Sant jitkellem fej jara l-ħazin
forsi tajt li missu tkellem qabel, insomma l-istess retorika, imma jitkellem fejra l-ħazin. Ġivi nammira ħafna bħala politiku. Meta kien politiku, nammira ħankissa bħala intellettuali u kittib, jalla jkun aktar mit-tip tijaw. Nasa fil-fat wet mill-ikbar zvantaġġi li kellu Alfred Sant meta kien il-mexxej tal-pajjiż kien li kien mill-li nisma' jien zero tolerance għal korruzzjoni intħil. Għalija għal-politiku dejali. Biex jifunzjona fis-sistema ma tantx. Eżatt. Kellu biex ta' din ix-xewqa li jkun hemm din it-tisfija tal-politika Maltija. Dak huwa tip ta' messejja li semmejna l-ewwel li jitfaċċa biex jibdel l-affarijiet u jaqlaħħa prattikament. Dal-faxxinu li għandek mill-messija ta' sebġejja mid-dutrina jew? ħabba terminu għattaj li għek. Li mux terminu għax daw l-figuri messjaniċi li jitilqu kollox u jabbandonaw spiex ta' ħafna jek mux kollox f'ħajjithom biex isusu wara missjoni li xola huwa li tifdi il-kulħadd inkluż il-medinbin. Iva, puttost ħseb idealista dan u jiena nħadnu naħseb u għandi dik it-tama tifhem li kollok min kapaċi iġib il-bidla u allura naħseb pratikament xi ħadd li jissagrifika ħafna. Ġejja tasib li ġejja mill-forma mentis nisranija tagħna? Jista' jkun. Ifhimni nisranija u anka tipo il-lut kienu jemnu li xi darba ħallija li mbagħad meta ġi l-Messija ma ċċettawx il-Kristu. Għallu mhux dan ieħor. Mhux dan biex salbuh għallu dan ħilsuna għamilna. U għadhom qed jistennew il-Messija? Tgħidilna Elenja forsi. Madonna, Elenja, studenta tiegħi. Le, Madonna mhix Adel. Li ftakartu waħdi imma. Imma jiena ftakar li qudiemi jkolli klassijiet ta' studenti. U meta nkun tallimtom kollha jkun wasal żmien li jitilqu mbagħad. Mela, il-mistoqsija hija skont it-twemmin ludi. Għadhom qed jistennew li jimraħ fostna il-Messija. Jew speċa waqfet hemm l-affari. Mela, da minant Sean Feneċ ukoll. Għamilnija, l-estata. Għamilnija, eżatt. Għandu mistoqsija oħra lik. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jett nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Għafa sabru. Mela, donnok għandek faxnu b'karattri bħal Manuel Demek, nies b'intellettwalità inkredibbli u b'ambizzjonijiet kważi messjaniċi biex ngħidilhom hekk. Jew impossibbli ambizzjonijiet. X'inhuwa? Jew kważi impossibbli l-ambizzjonijiet. L-ambizzjonijiet li jkollhom ikunu fejrdu jilħqu xi jridu, fimt? Jiksbu. Insomma, nista' nistaqsi fuq dak l-statement ukoll, ħansaqsik il-mistoqsija kollha. Mela, nies li jixtiequ il-bidla b'tant saħħa li anke jriskjaw ħajjithom. Taħseb li rġajna għandna bżonn persuna f'Malta llum naħseb għadna kif weġibnielek ma stjaqishom. Inti taħseb li dak huwa l-bżonn. U hija ifhimni naqa' farfex l-idea ta' ġifieri nikkritika li l-nifsi għax hija tama firħa pjuttost u ġifieri iktar irid ikun moviment sforz kollettiv. Tifhem? Ġieli kellna movimenti u sforzi kollettivi li mbagħad issarfu f'affarijiet li ma xtaqniex. Tifhem? Ġifieri dak li jkun jibqa' jittama u sabiħ li tittama jekk titlef dik. X'tib ta' riforma taħseb għandna bżonn fil-pajjiż fis-sens? L-ewwel li semmejna riforma fis-sistema politika elettorali pereżempju dik li jkollok il-partit iż-żgħar li mbagħad kif qatt inti jkollhom dak il-weight dak il-peace li jxeqilbu l-affarijiet fuq naħa fuq oħra kif hemm l-Italja u x'hekk. Dik sabiħa li jkollna din it-tisfija
tal-politiku li jidħol għal-politika b'intenzjonijiet retti, b'intenzjonijiet tajba. Biex jagħmel biċċa xogħol tajba. Biex jagħmel biċċa xogħol tajba mhux għax ikollu, għax imbagħad iktar ma tikber, iktar tibda xxomm, tibda tajt imma da xi jrid. Dal-voti jrid, fim qed jagħmel hekk biex isir popolari u fl-aħħar mill-aħħar mhux qed jagħmel hekk biex ikun missjonarju biex jifdil pajjiżi qed tifhem, ġifieri iktar ejja ngħidu okej sabiħ l-idea li temmen persuna waħda ma naħseb m'għadux applikabbli daqshekk wara kollox. Isu meta tħares lej movimenti jew anke kumpaniji li b'xi mod jirrivoluzzjonaw il-mod kif aħna nevolvu bħala umanità. Ikollok isu dan il-persuna karizmatika madwar Steve Jobs jew nies fil-politika bħal Gandhi. Ġerment ikun hemm tim ukoll wara. Eżatt. Però naħseb meta kont nagħmel is-sales, meta kont żgħir, kont nagħmel ħafna sales insomma. U kienu jalbuna li speċjal nies jixtru mingħand in-nies. Allura inti dik il-karizma umana trida, jiena nista' nispjegalek biex tipo hemm minnu razzjonali ħafna u loġiku ħafna u tispjegalu kemm importanti li jkun hemm ir-rule of law u għalfejn importanti ir-rule of law u li għalfejn il-politiċi importanti li ma nibqgħux pereżempju naħseb waħda mill-ikbar problemi li għandna fil-pajjiż hija inti meta terbaħ, meta partit jerbaħ il-gvern, jerbaħ kollox. Mhux il-gvern, mhux li ħajamministra għandna l-gvern, le da jerbaħ kollox bil-broadcasting authority, bil-pulizija, bil-winner takes all. U hemmhekk inti għandek ċarvera evidenti ta' kristallizzazzjoni ta' poter post. Jidher li Alfred Sandik prova jiġġildilha pereżempju, meta kien sar Prim Ministru fil-perjodu qasir. Minix ċert dwar dak jista' jkun li għandek raġun, ġifieri storikament. U dik hija problematika li inti tagħti dawk is-setat kollha f'nukleu wieħed. U dik id-dispersion, u naraw pereżempju bil-kunsilli lokali jum. Għax bdejna bl-idea ta' kunsilli lokali li ħajkollhom ħafna awtonomija u ħajkollhom ħafna jett u ħajkunu qrib in-nies u jistgħu jagħmlu ħafna affarijiet għall-lokal u spiċċajna b'kunsilli lokali totalment ikkastrati għax is-setat l-importanti kollha ħadhom il-Gvern ċentrali biex ikun jista' jużhom biex jerbaħ punti politiċi bihom. Jew għar minn hekk jaqdi lil ċertu nies li għandhom ċertu ħtiġijiet li mhux suppost qed naqduhom. Ġifieri nista' nispjegaħilek dik u forsi xaħat li għandu interess bħali u bħalek forsi jista' jqgħod jaħseb dwar jifhem għalfejn u l-istorja turik għalfejn hi problematika, però mbagħad xorta trid dak il-persuna li jirnexxielu jiddistilla dawk il-ħsibijiet u jwassalhom b'mod karizmatiku li ma joqtokx moħħok ma joqtok fruħek. Ekku. Il-karizma, iva, ir-retorika, li daw kollha elementi importanti f'politiku li jrid jikkonvinċi. Mhux ġeneralment għax qawwija kienet ġejja, imma ġieli ssibhom f'nies li għandhom intenzjoni ħażina sfortunatament. Ħafna drabi. Daw it-talenti sbieħ issibhom f'nies li mhumiex sbieħ minn ġewwa. Dak għaliex il-bniedem intrinsikament ħażin, Hobbes kontra Rousseau inti fejn. U le, jiena ma nixtieqx ħanemmen dik. Le? Ma nixtieqx nemmena. Ma tixtieqx għax jiena bniedem li nemmen ħafna fl-edukazzjoni u nemmen li toħroġ it-tajjeb mill-bniedem permezz tal-edukazzjoni kif għadna jien naf Manuel Dimek der ħażin imma ma kienx ħażin kien qattil, okej, imma rax ħareġ u mbagħad għax iddispjaċi ħafna tal-li jagħmel. Le ġifieri bniedem għandu ħafna tajjeb kif qatt inti jekk jiċċeneljaħ fid-direzzjoni tajba, hemm it-tajjeb. Kif qatt inti l-ħabsin li kellimt inti stess f'ħajtek kieku ċċeneljaw l-enerġija tagħhom, ġifieri aktar kienet l-enerġija tajba mbagħad dik. Ġifieri le jiena ma naqbilx. Daw dejjem nifiskhom. Hobbes għal men are like humanity is intrinsically good. U Rousseau evil. Bil-kontra, ma nafx fejn dejjem nifiskhom daw. Hobbes dejjem nittiba bħal tal-kitla.
Jiena naħseb li reċentament kont qed ngħidlek fil-break u rajt dak id-dokumentarju tal-Gorillas. My Octopus Teacher wara My Octopus Teacher wieħed mid-diretturi għamel da The Gorilla xi ħaġa. So da għamel 400 jum, għamlu 400 jum fil-ġungla tal-Rwanda joqogħdu jgħixu mal-gorillas. U daw, bro, da għalla jisom gangsters minn Compton, ġifieri. Da għandhom ġerarkija ċara ħafna minnu l-alfa, minnu ma ta' taħt l-alfa, umbat il-bqija, umbat il-nisa, ġifieri patriarkali ħafna, ġifieri anka xi jiklu. Ġifieri tilna xi ħaġa biex niklu għal-ewwel jkoll l-alfa, u forsi sewx teħbib taf kif il-konsulenti. U mbagħad minn hemmhekk jibdew jistgħu jiġu l-irġiel l-oħrajn jittantaw, imma jekk m'għandhomx appetituk ħajtuk xeba jħassru kif baduk lem. Jekk inti mara, ġieri darba f'ħajtek tikol għandna biċċa laħam. U ġenetikament huma qrib ħafna tagħna. Ejja. U huma ġifieri fucking territorjali b'mod illoġiku. Ġifieri daw u il-dokumentarju fuq żewġ tribujiet, żewġ gangs li jifrekwentaw il-ġungla tal-Rwanda u ma żewġ tribes tribalistiċi. U il-ħin kollu fi gwerra għat-territorju. Ġifieri u mqasmin ġifieri minnu s-soldat, minnu mur jagħmel ir-ronda, ħafna politika, ġifieri jekk ikun hemm Gorilla 8 mur fuq Gorilla B, huma il-rapport soċjali, il-bit soċjali għamluħ bil-grooming. Kont tafa di? Bħal ħafna annimali oħrajn. Jiġu jgħallu jnatfuk. Mela jkun hemm l-alfa, tmur fuqu u tot tnatfu. Għax huwa l-alfa. Jekk l-alfa jnatfek lura, ġuri jirrispettak. Jekk ħallik tnatfu tieqaf u ma jagħmellek xejn, jiġifieri qatt fadallek xtaqdef. U inti u l-unika mod fil-verità li titla' fil-ġerarkija hija li f'dawn il-gwerer li jkun hemm inti toħroġ and you prove yourself hemm xena vera tajba stja jibdew mixin. U jafu li ġej skontru mal-gang l-oħra ma jistgħux jarawhom, però jindunaw hekk f'daqqa waħda li qabżu xi linja fit-territorju li mhux suppost qabżu ma issa ġej il-periklu. U tarawhom kollha jifriżaw, jieqfu. U jkun hemm l-alfa u l-erba' gwerrieri hekk jibdew mixin. Mbagħad ikun hemm in-nisa li jaqbdu l-babies u jitilqu lura u jkun hemm daw li qegħdin fin-nofs illi issa jridu jiddeċiedu li mtriq se jieħdu. If it's the right of passage li hemm ċans kbir li twassalhom għall-mewt. Jew x'ħajmorru lura u jistkennu għan-nisa. U dik id-dilemma biex tara fil-gangs, tara fis-subien. U allura insomma dan kollu biex ngħid li naħseb intrinsikament aħna naqra moħħxin, però intelligenti ħafna u nafu li our strength comes from collaboration. Ek naslu aħna, ek naslu biex namlu xjenza kbira, mediċina kbira, li ikolna soċjetajiet li huma dependibli. Allura, permezz tal-edukazzjoni pal ma kontettajt id-mekwek, nistaw nitalmu l-ideal xinu u nippuntaw leħ, pero mux għax naħseb li intrinsikament aħna għanna xi spiritu tajjeb fina, imma out of self-interest, bħalma kont qed ngħidlek l-ewwel, you can persuade people from self-interest. Out of self-interest, għax nafu x'jiġri meta nħallu l-iktar partijiet primittivi tagħna jaħkmuna. Id-demokrazija fl-aħħar mill-aħħar. Hemm wasalna s'issa. S'issa hemm wasalna. Fimt għandek din is-sistema fejn jiena u inti nħallsu t-taxxi biex imbagħad jinqasmu u jinnafu jkollna sptar tajjeb, edukazzjoni tajba. Għax nafu li jaqblilna hu. Nkomplu nħallsu xahar wara xahar. Qed tifhem? Mijiet u eluf. Għax nemnu li jekk nikkolaboraw fl-imkien. Ħanimxu l-qoddim. Imma ovvjament dejjem ikollok min jabbuża mis-sistema b'xi mod jew ieħor.
U li ma nistgħux nikkollaboraw ma' xulxin b'mod daqshekk sistemiku kbir jekk inħallu il-primordjalità tagħna, il-primittività tagħna tiddomina. Da per eżempju, neddu demokrazija, 1789 u rivoluzzjoni Franċiża, okej. Bdejna il-Pariġini u l-Franċiżi bdew imexxu l-poplu. Wara ftit kollassa kollox mal-ewwel għax kienu korrotti. Dawk li bdew imexxu minn flok ir-reda erġajna Animal Farm. Qed tifhem ġifieri l-ideal nafu x'inhu prattikament m'hemmx għalfejn niskopru iktar, imma fil-prattika biex inwettquha mbagħad tissib nies li għandhom intenzjoni tajba prattikament. U li jitgħallmu mill-istorja. Iva, u dik hija problema kbira. U nerġgħu naqgħu l-edukazzjoni kemm għandna pereżempju nies fil-Parlament li jafu l-istorja. Dik għalija hija problema enormi. Kieku jiena nagħmilhom crash course qabel l-Parlament fl-istorja ta' Malta. Dik Vox Pop tajjeb ta' noħorġu barra l-Parlament. Għoddu nsaqshom il-mistoqsija. Mela, saqsihom. Fuq l-istorja nagħmlu. Nistaqsihom ibda fuq Manuel Dimek u ibda saqsi fuq affarijiet xtaf fuq l-istorja ta' Malta. Jalla tagħmluh dal-Vox Pop. X'taħseb imma mixjin il-qudiem bħala umanità jew? Ix isek qed insaqsik għax isek għandek interess fl-istorja, anke l-ewwel meta konna barra qed neħdu t-tew x'konna qed nagħmlu. Xaħat semma kemm damu għaw l-Arab. Distinti għatilna 890 so 1040. Tipo, okay, bro, Għadek ġej. Xaħat minna għal 100 sena u inti korreġejtna mux billi għattilna 200 sena tal-li għattilna d-dati eżatt. Xtaqsejtni jek fejsej. One, jekk intix fl-istorja kiex xi ħaġa li għandek faxxinarja. U tu meta tħares lejn kif evolvit l-istorja tal-umanità jekk tħoss li sejrin il-qudiem. Mistoqsija kbira u. F'ċertu aspetti iva naħseb, f'ċertu aspetti le. U nwaħħal fil-fatt illi l-istorja ma nagħtux daqshekk importanza bħala history bħala suġġett. Qed tifhem nemmen li huwa wieħed mill-aqwa suġġetti li għandna nistudjaw u ċertament illi huwa mwarrab ħafna fis-sistema edukattiva. Mjgħidlek tażel history x'tażel qed tagħmel fejn ħadd waslek. Dejjem għażel dawk li ħajamluk sinjur prattikament. Tażilx letteratura, tażilx storja, dawk ħela ta' ħin. Nistgħu ngħaddu mingħajrhom ċertu nies jgħidulek, jiena totalment naħseb differenti minn hekk. Għax xi kultant, mhux se nitkellem fuq Malta, nafu le ċertu pajjiżi le fl-elezzjoni jażlu nies li jien naf qed jiġi Donald Trump, pereżempju, f'moħħi tibda tgħid possibbli istra telab mod demokratiku le. U nibda ngħid l-iżbalji jirrepetu ruhom. U dista jkollok demokrazija, jien naf Hitler telab mod demokratiku, pereżempju, 1933 dirli. Ġifiri tibda tajt jennaf meta votaw għal Brexit, per eżempju, mbagħad jisom id-dispjaċihom l-Ingliżi, tibda tajt isom apparti li ma jfux l-istorja, isom laqas huma konxi eżattament ta' x'qed jiġri jinġarru ħafna mal-kurrent tal-mument, qed tifhem mingħajr ħafna studju u hekk nipprova ngħidilhom l-istudenti anke meta tiġi biex tivvota, kun naf x'qed tagħmel, kun naf naqa' sa daw imsiken ikollhom 16 ta' kemm jistgħu jkunu jinnaf ikollhom kemm kienu konxi tax-xena soċjali politika, meta kellhom 10, 11, 12, 13, forsi l-aħħar 3 snin. Kellna ntuhom il-vot dal-vot 16. Minn dak li rajt u minn dak li nara u minn dak li nsaqsi u nagħmel naħseb li l-ewwel kellna nippreparawhom u kellna nedukawhom u mbagħad intuhom il-vot. Ġifieri kienet naqxej deċiżjoni maġla. Fl-opinjoni tiegħi ma kienx l-intenzjoni mhix ħażina, imma kif tkellimt l-ewwel trid tipprepara ruħek biex tasal tagħmel xi ħaġa u ma nħoss li huma preparati. Jiena nħoss li kien hemm intenzjoni ħażina. Jew nissuspetta li kien hemm intenzjoni ħażina. Però naqbel u spex ta' tifhem kemm spex ma nivvalutawix dal-kunċett ta' demokrazija kemm hu rari prezzjuż fil-kuntest tal-istorja tal-umanità
u ma natux biżejjed valur għal tbatija s-sagrifiċċju dak kollu li għamilna biex wasalna nkollna proċess demokratiku. Naqbdu nitfaw in-nies intuhom il-jeddiet deċiżjonali mingħajr ma ntuhom l-lodot biex kunu kapaċi jieħdu l-aqwa deċiżjonijiet għalihom fl-aħħar għalina fl-aħħar insomma. Eżatt. Ġifieri aħna konna qed ngħidu fuq fej qiegħda l-umanità jekk ma reċ il-qudiem jew lura u inti għatli li meta tħares li affarijiet bħal Trump sa ċert punt anke Biden. Li għandna inti għandek l-aqwa speċjal l-iktar tnejn min-nies li suppost da l-aqwa tnejn min-nies li speċjal setgħu jażlu l-Amerikani biex jikkontestaw. Ta' kellek għandek nies bħal Cornel West li ma naqbilx ma' ħafna l-politika tiegħu ma bla dubju ħafna ħjar minn ta' Trump u ta' Biden. Li speċjal ma nafx. Jien għandi suspett John nkun irrid nemmena ta' ma l-aqwa nies jien ma naħsibx li qegħdin fil-politika. L-aqwa nies ta' pajjiż, kwalunkwe pajjiż, ma jkunux fil-politika u dik hija sfortuna u. Ġifieri inti trid ikollok sistema li tattira l-aqwa nies fit-tmexxija tal-pajjiż, qed tifhem? Naħseb li naslu ta' biex nifhmuha dik U le anke jiena naħseb hu. Dik id-dinamika, għax kif qed tgħid l-aqwa nies illum il-ġurnata naħseb jiena fl-impriża qegħdin. L-iktar imħuħ li għandhom din il-kapaċità bħalma pereżempju kellu Mintoff għall-argument fej by virtue of induction jifmu situazzjoni komplessa ħafna u kif għandha tiġi riżolta u kif ħajperswadu fil-kontest tal-impriża shareholders, l-impjegati, l-klijenti, biex daw kunu stati ta' daw il-kumpaniji enormi li ġalli naħseb li dawk li qed jagħmlu l-iktar organizzazzjoni jew amministrazzjoni ta' sistemi umani sofistikati l-ġurnata jaħdmu naf mal-Google, mal-Facebook. Li hija ħasra kbira. Mhux hekk? Bro, ma nafx. Fis-sens kemm aħjar ikunu qegħdin imexxu involuti fit-tmexxija. Però li huwa u trid tistaqsi wkoll li forsi għadna ma fimniex kif ħat evolvi d-dinja, kif ħajevolvu l-istati. Għax illum il-ġurnata is-saħħa inkredibbli għandhom il-corporations huma stati onto themselves daw. U palmatlek fil-bidu jiena xettiku ta' dak kollu li huwa eċċessivament imdaqqas. So ma sa jiġi l-AI, reset. Tinkwieta fuq l-AI? Bħalissa għandna diskussjonijiet aħna fuq l-AI. Għax konna l-istudenti jġibu l-ek esej mamul mill-AI. Ħanal u dil-poddata bl-aħħar ħsibiet tiegħek fuq l-AI, għaradlaqna. Le, ma għandix ħafna ħsibiet fuq l-AI, le, sempliċiment aħna bħala l-liema, speċjalment mhux aħna tal-Malti, inserta sissa, imma kemm six forms universitajiet madwar id-dinja ta' mhux Malta, li jiġu b'xogħol li jagħmilulhom biċ-ChatGPT pratikament, fim? Tantu hekk illi ħafna qegħdin jażlu illi flokku tuhom xogħol għad-dar, tuhom xogħol fil-klassi, ikteb qudiemi ħanarak. Ma tinkwieta fuq fil-sens inti pereżempju il-ħakma tal-lingwa l-kapaċità li tajt storja jatuk sens ta' self-worth, jatuk self-esteem. Rowell darba kien kiteb storja l-kbar u kien isu bassar li ħajġri hekk. Kien kiteb dwar magna li toħloq l-istejjeri, tipo toħloq il-romanz, tifhem illi kien ġa preokkupat b'dil possibilità. U x'kien ir-riżultat kont l-istorja ta' Roald Dahl? Ir-riżultat li tat xogħlijiet tajbin ħafna tantu hekk li twemmnu bħala romanzier li qed jiktibhom. Tifhem? Ma x'jiġri lill-artist imbagħad? L-artist jissogra, mux l-artist biz, di kemmilna fid-dinja teknoloġika. Minna u jinteressana xalla bibbenetna. Ifimni, jina
bħala idealist ħanajdlek ifimni li għat il-magna musir nexxila toħloq xogħol artistiku sabiħ u mibni fuq l-emozzjoni u l-esperjenza umana diretta ta' bniedem. Ġili użajtu l-ChatGPT jew? Ġili użajtu biex nara biex nesperjenza ma xed jagħmlu l-istudenti. Mhux ChatGPT, da hemm wieħed ta' Google. Bard missa jismu xi ħaġa Gemini. Gemini li kien hemm ħafna memes dal-weekend fuq. Le, huwa pjuttost inkredibbli, għax backstory żgħira, iċ-ChatGPT daw tal-OpenAI li għamluh kienu ħaddiema li jaħdmu mal-Google li kien ħafna minnhom mhux kollha li bażikament kienu qed jaħdmu fuq il-proġett tal-AI u mbagħad żarmaw il-Google telqu Google ma kellux il-pjan li joħroġ l-AI issa speċa minħabba li kienet fadallu xi bugs daw il-famużi hallucinations meta jaqbad jivvinta l-AI tipo ma jkunx jaf biċċa mill-istorja u jimlielek kif ifett illum. U Google ma rridx jagħmilha dil ħaġa għax ovvjament il-Google għandu ħafna għandu l-Gmail, għandu trust li il-user ikollu trust fil-Google hija xi ħaġa vera importanti għax inti taftaħ bil-passwords meta trid tistaqsi xi ħaġa ħanek Google u jekk imbagħad l-AI tal-Google jibdew daw l-isbalji tibda titlef il-fiduċja fil-Google. Allora daw iddeċidew speċa kienu l-skizzjonisti jekk u fetħu daw l-AI. L-OpenAI. Però fil-verità il-Google kienu komplew bil-proġett, ovvjament il-Google għandhom ħafna iktar resorsi u kienu ħafna iktar avvanzati mill-OpenAI. Ma l-OpenAI qabdu ħarġuh. Ġifieri li se naraw issa ġej mill-Google diġà il-Gemini fil-kidba huwa xi ħaġa inkredibbli l-aħħar darba tajnieh tina comparative analysis bej il-PESCO u NATO. Il-PESCO hija din l-organizzazzjoni militari tal-Ewropa spiex biex nifmożaċ x'inhi. Bro, u di ma ssiba kien fuq l-internet għax domna nfittxu. U tagħna comparative analysis vera fucking tajba u rejni għal xat li huwa akademiku fil-qasam. L-għu tajba di. U f'5 sekondi tajjeri. Ekku. Le, tkun stramba la darba l-bnidem ma jibqax liktar entità intelligenti fuq wiġd id-dinja. Huwa fenomenu li huwa unknown territory, ġifiri għas nistgħu nikkummentaw ma nafux. Jien nistgħu nagħmlu ktieb fuq. Eżatt. Ġieli kitbu kif għatlek, ġifieri u anke fil-passat inkitbu fuq dawn l-affarijiet. Ġifieri kien hemm imbassar li ħajġru xi ħaġa simili. Isna tħallna flok morna fuq pjaneta u sibna alieni, sibna xi ħaġa li ma nafux hawnhekk prattikament. Kemm għandi xi ngħidlek bro. Imma aħna nippruvaw ngħidulhom li l-istudenti tużawha bħala għodda li tgħinek, fehmtu mhux tagħmellek xogħolok. Dik il-parir li nippruvaw nagħtu ovvjament imma nafu li hemm ir-riskju. Hux. Mela, għandek stqarrija tal-eluq? Le, m'għandix stqarrija tal-eluq. Ħadd gost jew? Iva. Kontrilassat. Kontrilassat ħafna ma tantx dirt li kellek ansjetà. Kelli qabel, mhux waqt. Kellek qabel ma ġejtaw, x'ħsibt imma x'kienet il-fantażija kera biex seta' jiġri? U jien nafu. Jiena ikolli ħana aspettattivi għolja nipprova fuq istess, fimt nibda ngħid imma tgħid ħaniftakar jew ħanajt xi affarijiet ġew naturali. Tajjeb bro. Mela, fuq dik in-nota, kuntent li ħassejtek rilassat u ħadd gost. Grazzi tal-li sibt il-ħin ta' sasaw. Fakkar ġganti fil-ħwienet ewlenin kollha tal-kodba. Grazzi David, mela. Grazzi lilek, John. Lejli tajb, guys. Ciao. Mela, tlaqna?